Is-serata tajba, il-miliet it-tajjeb lit-telespettaturi numerużi illi isegwuna ta' kuljum fuq dan l-istazzjon. Merħba, eżis telespettaturi. Nisperaw li ħankunu ta' kumpanija għalikom, anki għalina li xnieħdu gost propju f'dan il-lejl u xvera. Ftit ħin ieħor niċċelebraw il-miliet it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu għalina l-insara. U l-lum ħallaqakom ukoll ma' diversi mistiedna li joġobhom jaċċettaw l-istedina biex jiġu miegħi fis-salott fl-istudio stana f'ambjent komfortabbli ħafna f'dan il-lejl tal-miliet. Nixtieq nieħu l-okkażjoni biex inselli għal dawk li jinsabu waħedhom. Illum għaw aħna li ħanżommulkom kumpanija sa nofs il-lejl, għalhekk ibqgħu magħna fuq dan l-istazzjon f'Living Channel dan il-programm speċjali għal dan il-jum. Lej tal-miliet. U fil-fatt il-programm semmejnieh Miliet flimkien. Wara kollox kemm huwa sabiħ illi f'dawn il-ġranet inkunu flimkien nippruvaw neħħu d-differenzi tagħna lilin mill-politika partiġjana, lilin mid-differenzi ta' bandiera jew oħra, imma jew nersqu aktar qrib ta' xulxin, nistgħu ma naqblux, imma m'għandna nkunu mifrudin qatt ħbib tiegħi. Poplu wieħed maqut bħala ċittadini Maltin u Għawċin, inkluż dawk barranin li llum saru parti mill-familji tagħna l-Maltin u l-Għawċin. U qed ngħid dan għaliex nixtieq li nilqa' fis-salott tiegħi tliet ħbieb kbar tiegħi. Qed nirreferi għal ħabib tagħna Filip Kirkop illi intih merħba fil. Grazzi li aċċettajt l-istedina. Napprezza ħafna. Fader Mario. Kif inti, Fader? Ma dejjem ngħidlek ibqamel ħafna ġid. Grazzi tal-kuraġġ li tini. Grazzi. Grazzi. U l-ħabib tiegħi Atif. Atif, kif? Insellim lek ħabib tiegħi. Poġġi, ħabib tiegħi. Nilqgħu magħna lil Atif, li jak Aħmed Atif, lil Fader Mario u lil Filip illi oġbu jaċċettaw koll l-istedina. Żewwaqtkom. Il-għaliex nixtieq li permess tal-programm tagħna llum li żguru mhux forsi Filip ħajkun qiegħed ta' kumpanija għal ħafna mill-membri illi għandhom fiħdan l-għaqda tan-Nanniet. Fundazzjoni Nanniet Malta. U għandi l-Patri Mario li ħajwastilna l-messaġġi spiritwali, nitkellmu fuq dak kollu illi qawwi l-qlub f'dawn il-momenti sbieħ. U għandi l-ħabib tiegħi Atif illi kull darba li jkun miegħi bi kliemu nistgħu ngħidu li dejjem jipprova iwassal messaġġi ta' għaqda, ta' serenità u ta' paċi. U innotajtu li xtaqt li nġib lil Atif magħna għaliex propju iva mela le. Atif huwa Musulman u il-miliet iħobbu wkoll. U jiena naf kemm huwa l-qalb il-miliet u s-sena l-ġdida f'dawn iż-żminijiet lil Atif u mhux l-ewwel darba li tkellimna anki wkoll fuq dan is-suġġett. U xtaqt nibda minnek Atif bil-permess ġentili tagħkom. Atif, il-miliet, il-Musulmani kif jiċċelebrawh? Level nirringrazzjak għall-istedina tiegħek u nawguralek u semmija tagħna u anke ħabib li għandi miegħi. Il-festi tajba, il-miliet tajjeb u s-sena mill-laqwa. Aħna bħala l-Musulmani, aħna nemnu fil-rispett lejn nies ta' twemmin differenti. Fit-twemmin Iżlamik aħna ma niċċelibrawx il-milied u lanqas niċċelibraw it-twelid tal-Profeta Qaddis bħala xi festa. Għax aħna nemnu li f'dawn il-ġranet importanti huwa li naraw il-karattri tagħhom ta' dawn il-nies eżemplari, straordinari li qatra din id-dinja u wkoll nifukaw fuq it-tagħlim u l-messaġġ li ġabu għalina u nippratikaw dak it-tagħlim għax dawn il-ġranet ma jiġux biex niċċelibraw għal ftit u nagħmlu xi fireworks, nieħdu rigali u niklu ikla tajba, imma dawn il-ġranet jagħtuna messaġġ ifakkruna li x'għandna dmir
xaqana responsabilitajiet bħala bnedmin ta' Alla lejn il-ħalli tagħna biex inqumu quddiemu nittolbu minnu għal kull ħaġa li għandna bżonn u anke najnu u nħobbu il-ħallija ta' Alla, il-bnedmin, l-umanità, in-nies li għandna madwarna, il-nies li huma fil-bżonnijiet differenti, fil-bżonn in-nies li huma inqas xurtijati minn tagħna biex immorru għandhom u nawguralhom il-festi, najnhom dawn il-momenti magħhom u jien irid biex nissemma xi affarijiet li hemm mhux fi pajjiżna biss anke madwar id-dinja hemm ħafna nies li jgħixu fil-fqar jew qed jgħaddu minn momenti diffiċli u dawn il-ġranet qed jiġu biex ifakkruna sabiex aħna nġorru dik ir-responsabilità li għandna ġo fuq spallej tagħna sabiex imorru għand dawk in-nies u inħobbuhom das li nħobbu lilna infusna u lill-membri tal-familja tagħna, lill-ħabib tagħna għax kulħadd qed iħobb lilu nnifsu, kulħadd iħobb lill-familja. Imma kemm huwa aħjar li nħobbu dawk in-nies li m'hemm ħadd li juri li mħabba ju rispett lejhom. Għalhekk għalina u partikolarment dawn il-ġranet jiġu biex ifakkruna dwar id-dmirijiet u r-responsabilitajiet tagħna u kif diġà qed biex inħobbu lil Alla u nħobbu l-umanità kollha mingħajr ebda distinzjoni ma narawx l-uċċuħ tal-bnedmin imma immorru għandhom u l-komunità tagħna wkoll fi dawn il-ġranet qed immorru għand in-nies li huma fil-bżonn, in-nies li huma foqra, in-nies li jgħixu fi djar tal-istat, hemm nies li vera ftit in-nies imorru għandhom. Anke il-membri tal-familja ma jmorrux għandhom. U aħna nemmnu li dan huwa dmir tagħna wkoll biex imorru għandhom u nħadnuhom, inħobbuhom u nurhom solidarjetà tagħna u rispett u l-imħabba. U f'dawn il-kliem jien irid biex nawguralkom il-festi tajba u nittama li s-sena li ġejja se tkun sena mill-laqwa, sena tal-paċi, tal-imħabba, għax kif diġà dejjem nitkellmu ir-revista tagħna li qed nippubblikaw fi Ġannar hemm fokkajna fuq il-messaġġ li ejju nagħmlu din is-sena sena tal-paċi u tal-imħabba. Għax madwar id-dinja hemm ħafna ħasara, hemm ħafna mibeda, ejju flimkien, mhux bil-kliem biss, imma bil-fatti nuru lid-dinja li aħna wkoll lesti u aħna kapaċi biex inbidlu, neqilbu id-sitwazzjoni tad-dinja mill-lar lejn aħjar. Lejn aħjar. U nagħmlu din is-sena li ġejja, is-sena tal-paċi u tal-imħabba. Fil-fatt naħseb li klimatif huwa klimna l-koll. Filip. Karl, jina għet inħossni kważi niġi konfondu ta' kienix musulman jew kattoliku. Għax memx differenza kbira. Il-klim li għalatif huwa klim li suppost inħadnu ħafna wkoll kattoliċi qed ngħid suppost għax kif għattinti ejjew ninsew ċerti dana kulħadd ikollu xi ħaġa fid-dinja. Jiġifieri, però sfortunatament tad-diskors li qal qatif kellna bżonn nattwaw is-sena kollha. Mhux fil-miliet biss, mhux jiqfu l-gwerer għal-ġurnata mbagħad it-tnejn u t-tlieta u l-erba' jerġgħu jibdew għaddejjin malli tibda s-sena. Jiġifieri jiena fil-fondazzjoni tagħna għandna mal-2000 ruħ. Maġġor parti huma Romol, pereżempju, li jkunu għaddew minn diqa ta' firda minn partner tiegħek, mill-mara jew ir-raġel tiegħek. U jkun hemm min jingħalaq naqra ġo fih u jdum sakemm jerġa' jingrana fil-ħajja fil-komunità. U issa qed niffukaw iktar kif qal Latif, iktar biex daw in-nies li qed iħossuhom waħedhom jiena niddejja nitkellem fuq negattività, ma huma realtajiet tal-ħajja. Jiġifieri għandek nies li anka llum lejlet il-miliet
jgħidlek isma' dak id-daq kważi jġib li naqra diqa għax jiena qiegħed fis-solitudni u ħadd ma jiġi jarani, għandi familja isni ħossni abbandonat. Vera, huma x'affarijiet negattivi, ma huma realtajiet li hawn ħafna u ħafna nies ibatu fis-solitudni u jbatu bis-solitudni u bl-abbandun. U allura da żminijiet li suppost qed niffukaw iktar fuq ħbiberiji ġodda, fuq solidarjetà, kif tkellem Atif li dawk il-nies iridu mmorru għandhom aħna, ma jkunux kapaċi jiġu huma, joħorġu minn dik il-qoxra. Importanti li aħna wkoll inferħu l-daw il-nies u nurruhom u nollulhom is-self-esteem tagħhom. Għaliex? Għaliex diddi għalli kollok inti u bċertu affarijiet li tkun għaddejt mill-ħajja tiegħek fil-ħajja, ċirkostanzi, jaf li s-self-esteem jonqoslok. L-self-esteem x'inhu? Li inti tibda tajt ma jien minix kapaċi ta' nifraħ, minix kapaċi mmur inkompli man-nies, minix kapaċi iddejjaq in-nies. Anzi, jekk immur bid-dwejjaq li għandi jien. U ma naħsibx li aħna kif qed ngħidu l-għannit, ovvjament aħna wkoll nħadnu fostna nies li mhumiex l-għannit, sijiet, kulħadd. Familjari tagħna x'aħna mingħajr it-tfal tagħna li jagħmluna l-għannit u mingħajr il-neputijiet m'aħna xejn. Mhux hekk? Jiġifieri jiena nħaddan everybody's welcome. Però importanti li kif qed ngħidu f'da żminijiet iktar minn qatt qabel, iktar minn qatt żminijiet oħra ta' matul is-sena, hemm bżonn li nagħmlu effort kif qatt int fil-bidu, li nsew ċertu differenzi, li nsew li jiena nannu u forsi jiena nippretendi għax nannu allura kulħadd irid joqgħod għalija jew għax jiena tajjeb għax int trid tiġi tgħidli skużi mhux jien, it-tifla, t-tifel, il-neputi, il-ġirien, għandna affarijiet u difetti, anke għandna n-niet. Ġifieri ejjew nersqu pass. Hekk kulħadd jersaq pass lejn in-nofs u nestendu naqra dili ta' ħbiberija. F'da żminijiet, forsi l-bambin itina grazzja li nibdew sena aħjar milli kienet u anke nkunu s-sodisfazzjon li nħossu aħna kif qed inħossu aħna tal-fondazzjoni, aħna ilna 6 snin waqfin, però issa immorru nferħu dawk li huma fil-homes, issib min jgħidlek għandi familja sħiħa 3 xhur ma jdumu biex jiġu jarawni, jew fl-aħħar tax-xahar jiġu. Jiġifieri importanti da żminijiet nirriflettu ftit kif qal Atif li naraw is-sitwazzjoni tagħna, nagħmlu riżoluzzjonijiet tagħna u ma ninsewx l-antenati tagħna, in-nannit tagħna, missirijietna. Alright, x'għamlu għall-familja tagħhom. Min jaf kemm għadu lura, min jaf kemm xtaqu jkollhom iktar pranzijiet sura ta' nies fi żmien il-gwerra, fi żminijiet oħra. U illum nistgħu nferħu xulxin. Għaliex m'għandniex nistidnuhom magħna madwar il-mejda u niklu flimkien bħala familja u ninsew li n-nanna għandha partner u n-nanna hija armla u n-nanna hekk u n-nanna hekk. Come on. Żguru mhux forsi ħankomplu nitkellmu u niddiskutu fuq dan illi għadu kif qalinna Filip. Illum kif għattilkom laqqajt 3 ħbieb tiegħi. Għandi nannu, mhux vera, missier u nannu, għandi l-fader Mario li huwa missier nistgħu ngħidu ta' ħafna ċittadini Maltin u għawċin li jsibu ħafna faraġ fih mod partikolari fl-isptar Mater's Day. U għandi l-Latif li huwa missier ta' żewġ tfal ta' familja Musulmana illi wkoll kif qal Filip stess jipprattikaw il-paċi, s-serenità, l-imħabba u nagħmlu minn kollox biex nevitaw il-mibeda lejn xulxin. Fader Mario, meta kont żgħir inti il-miliet, x'kien ifisser għalik? Il-miliet xi ħaġa vera sabiħa u ningrazzjak li stidintni Grazzi li ġejt. Poġġejtni, ingastajtni. Filip. Fil-nofs. Beatif. Beatif. Għaliex jien fil-ħajja tiegħi dejjem kont nagħmilha ma' nies anzjani. U nieħu gost nisma' lin-nies anzjani u nitgħallem minnhom. Ġifieri, grazzi mulej għalik Filip. U jiena Patri Kapuċin Franġiskan. 700 sen ilu San Franġisk fl-art imqazzal ta' mas-Sultan il-Mislem El-Kamil. Fil-fatt aħna bħala Kapuċini l-ordni tagħna għandu l-esperjenza ta' Damjetta, Ġerusalem,
il-dialogu tal-Franġiskani mal-Misilmin. Ġviri, uġibtni eżatt to the point, ma stajġ ġibni ħajar. Nixtieq nfakkar ukoll li dis-sena aktar kmien il-Papa fi frar iltaqa' f'Abu Dhabi ايوه mal-Gran شيخ Ma' Sheikh, Sheikh. Sheikh. Għax importanti li nipromovu reliġjonijiet il-paċi. Jina ħad gost nisma kemm il-Latif jitkellem għax semma l-paċi. U anki inti Filip semmejti dialogu xi ħaġa importanti li nisquha ħafna fil-programmi meta tistedinni Karl. U tajjeb li fis-soċjetà tal-lum nitalmu niddialogaw. Jina nieħu gost niddialoga għaliex nisma' il-viżjoni ta' dak li jkun tal-ħaġa u mbagħad nippreżenta l-viżjoni tiegħi wkoll tal-ħaġa. Għalina bħala l-insara l-lum hija ġurnata bellezza xalla li jista' kollu sar bniedem. Id-dawl jiddi fid-dlam jgħidilna San Ġwan u kieku aħna l-insara li nemnu fil-Bibja li għal-kelma tal-Alla naraw il-Ġesu Alla sar bniedem fin-nies kieku nagħmlu kif qed jgħid kemm Għatif u anka Filip illi li l-Ġesu nieħdu ħsiebu. Mela jiena jekk il-Ġesu narah fil-mislem u mhux mislem, mhux dak li jrid il-missil Alla minni, jekk kien il-Ġesu naraħ speċjalment anka wkoll fix-xjuħ li kif qal tajjeb ħafna Filip qegħdin weħidhom kieku l-Ġesu nieħu ħsiebu fix-xjuħ mhux ferħ se jkolli. Aħna ninsew dak li jgħidilna l-Vanġelu f'Mattew kapitlu 28 il-karta tal-eżami 25 skużawni Filip Għatif u Karlu telespettaturi. Hemmhekk għandna l-karta tal-eżami tal-ġudizzju tagħna. X'se jgħidilna Ġesu meta nidru qudiemu? Kont maritu ġejtu tarawni. Kont il-ħabs u ġejtu żuruni. Kont bil-ġuħ u tmajtuni. Kont bil-għaġġ u sqejtuni. Kont barrani u l-qajtuni. Anka da diskors barrani, il-Papa jgħid iħossu skandalizzat minn da diskors li qed isir kontra anka l-immigranti. Għax imur kontra l-Vanġelu. Ġifieri jekk jiena nemmen li Ġesu Alla li nemmen, irid naraħ fil-proxmu. Irid inħobbu fil-proxmu. Irid nieħu paċenzja bih fil-proxmu. Irid intih ċans li jitkellem fil-proxmu. Dik il-karta tal-eżami u mbagħad hemm biċċa ta' Iżajja kemm toġobni eżis. Iżajja 61 vers 1. Min qed jarana nħeġġek li tmur tfittex il-Bibja u tikkupjadi li jgħidlek batni nsewwi il-qalb miksura. Jiena nemmen il-programm tal-F Living Karl il-mulejet jużak biex bik vera ta' biex bik idew il-qalb miksura. Kemm hawn qlub miksura. Min jaf quddiem dak it-television kemm hemm nies dak is-set jibku għax m'għandhomx min jgħidilhom kelma ta' faraġġ u kelma ta' ġid. U llum qegħdin hawnhekk aħna f'dan il-studio ħelu, studio qaddis li l-Mulej Ġesu qed jitwieled illum fostna jalla li bentalla li sar bniedem jitwieled fina li qegħdin hawn. Jalla jitwieled fil-familji tagħna, jalla jġib laqda bejnietna, jalla nħarsu lejn xulxin u naraw il-xulxin bħala aħwa u mhux bħala kompetituri, imma bħala sostenituri. U għalhekk qed nifirħu illum għax kull darba li nħobbu l-xulxin u naħfru xulxin u nagħmlu dik in-naqa klaċċu break fuq il-sinna qed is-saltna tal-Alla tiġijaw. Għati, fit-tolleranza, inti titkellem ħafna fuq għadi li hemm bżonn illi nittolleraw lil xulxin. U kif għadt anke fl-introduzzjoni tiegħi, nistgħu ma naqblux imma m'għandniex inkunu mifrudin. Wara kollox jekk jiena kattolku Nisrani u inti Musulman, aħna it-tnejn bnedmin u mhux fuq it-televiżjoni imma kollha nistqarru li aħna ħbib kbar, nirrispettaw nħobbu l-xulxin, nikkumplimentaw lil xulxin, nadru lil xulxin. X'hemm differenza għax jiena Malti u inti m'intix Malti, għalkemm illum il-ġurnata jiena naf kemm tqis ruħek bħala ċittadin Malti. Iva, naħseb l-aħjar ħaġa li ħajnbidlu il-kultura tagħna minn aħna u intom
lejn aħna. Aħna. Flimkien. Yes. Għax Alla ħala il-bnedmin differenti, Alla jgħid fil-Koran imqaddes li Alla ħala il-bnedmin bi kluri differenti, bi razzes differenti u bi nazzjonalitajiet differenti. Għaliex? Sabiex aħna narfu xulxin. Sabiex inkompetu fit-tajjeb ma' xulxin. Għajjek id-dinja issir indas, l-istess, kollox l-istess. Ma' min inkompetu, id-dinja sa' jkun boring, ma' jkunx hemm pjaċir. U dik id-diversità li Alla ħala u Alla ħala blan sabiex ninkompetu, nipruvaw insiru aħjar mill-ieħor spiritualment. Imma Alla jgħid fil-Quran imqaddes anke dawk id-differenzi ħalaqt jien blan imma l-aħjar fostkom huma dawk li huma għandhom qalb tajba, li huma nies twajba, li huma nies ġusti, li huma nies puri, li għandhom qalb safja. Jekk il-bniedem m'għandux dawk il-affarijiet, m'għandux ma jurix rispett jew tolleranza, jien imur pass quddiem it-tolleranza, mhux it-tolleranza hija biżejjed biex nuru l-armonija, ħbiberija, inħaddnu x-xulxin magħna. Għax nittolleraw dak mhuwiex biżejjed fil-lum il-ġurnata, jien ngħid li ħajmorru pass quddiem, noru rispett, insiru aħwa, insiru ħabib u insiru bħala membri tal-familja umana. Għax fil-aħħar mill-aħħar aħna umanità, għana il-familja parti mill dik il-familja umana kbira li Alla ħala fi din id-dinja. Jien iridu wkoll biex imur lejn dak għal-ħabib tagħna Sur Filip. Li għalli meta semma dak li qed iħoss x'qed jien Musulman jew Katolik. Għax dak li ngħid huwa l-messaġġ ta' Allah. Yes. U ir-reliġjoni differenti li ġew minn għand Allah, għax Allah huwa fountainhead għal reliġjoni differenti. U ma jistax ikun li darba jgħid li jħobbu xulxin u darba jgħid li ma jħobbux. Ma jistax ikun. Il-messaġġ ta' Allah huwa l-istess mill-level ġurnata sal-lum. Il-messaġġ tal-Allah huwa komuni. Komuni u l-istess. Għal kull reliġjon. U dan huwa d-diskors sabiħ li llum xtaqt li noħroġ. Il-pajjiż għadda minn momenti diffiċli, speċjalment dawn l-aħħar ġimgħat. U nixtieq li minn hawnhekk iva vera nuri s-sens ta' paċi u ta' għaqda, nerġa' nirrepeti, nistgħu ma naqblux f'deċiżjonijiet, f'argumenti, imma m'għandna qatt inkunu mifrudin jekk int barrani, int mintix, int ta' kuluri, int ta' kuluri oħor, ma naħsibx li għandha tagħmel differenza. Ovvjament il-messaġġi ta' għaqda, ta' solidarjetà, ta' paċi, ta' barka, ta' għena joħorġu ħafna iżjed f'dawn il-momenti. Però naħseb li mhux il-każ, naħseb li rridu nibqgħu waslu dawn il-messaġġi pożittivi kontinwament liċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Jien naf li bħalissa u ħafna nies isegwuna u nixtieq li forsi minn hawnhekk inħeġġeġ il dawk li kellhom xi argument kif qal Filip u anke wkoll il-Fader u anke wkoll il-ħabib tagħna Għatif. Forsi f'dawn l-aħħar ġranet, forsi pallejna żejjed ma' xulxejn u forsi saħnet daqsxejn ir-ras u forsi jien naf ħassejtek dispjaċut jew dispjaċuta jew office. Aqbad il-telefon, jew illum aqbad il-ċellulari, il-mobile u ibat messaġġ u ibatlu awguri dak li jkun. M'hemmx għalfejn li toqgħod tgħidlu għal x'komew x'fatta, imma naħseb jiena dak li jkun jintabaħ. U fid-dinja minn ma jagħmel żball. U naħseb li huwa importanti li f'dawn il-momenti wkoll illi nitlu f'qoxritna għaliex illum għada maħniex u naħseb illi nkunu preparati u xbera biex meta mmorru quddiem il-ħallieq tajjeb itina l-ġudizzju. U l-ġudizzju ħajkun fuq dak illi aħna irnexxinna nagħmlu taġid f'wiċċ din id-dinja. Għandi din il-kanzunetta sabiħa ħafna, Ludwig u Kjara kienu rekordjaw din il-kanzunetta, verament sabiħa, toġobni ħafna. U aktar tard mbagħad anki wkoll għandi kanzunetta oħra li
ħafna u ma jiftakru għanninni la tikbiex iżjed insomma għadin lejlit il-millit u żgur li ħankomplu nżommulkom kumpanija. Ħansegwu lil Ludwig u l-Kjara b'dan il-messaġġ verament sabiħ lura dal-waqt flimkien ma' Atif, Patrimario u anki wkoll Filip. Millit flimkien il-komplament tal-lejl tajjeb lilkom kollha li qegħdin issegwuna dan huwa programm edizzjoni speċjali lejliet il-Millit fil-kumpanija tiegħi Karl u fil-kumpanija ta' tliet ħbieb li joġobhom jaċċettaw l-istedina biex jiġu fis-salott miegħi fl-istudios tagħna biex inqattaw dawn is-satej sal-ħin ta' nofs il-lejl. Nirreferi għal Filip Kirkop li m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni, il-ħabib tagħna Patrimario li huwa wieħed minn dawk il-mistiedna residenti fil-programm tiegħi ukoll Living Show u mistieden ieħor illi jkun residenti wkoll fil-programm miegħi li Ahmed Atif. Il-teżori tiegħek Fil, forsi mmorru lura daqsxejn fi żmien meta kont fit-tfulija. Isemmi li naqra hekk, pereżempju, jien naf il-mużew
mill-preċizzjonijiet tal-żmien tal-milied? Jien għandi 3 ħuti tal-mużew, sissa domem. U jiena kont iktar l-azzjoni kattolika. Il-mama kienu l-mama u l-papa tal-azzjoni kattolika tal-lokal ta' Santa Venera u koll. Ġifiri jiena trabbejt f'Bennina ta' volontarjat. U mux mertu tijaj, modestament najt, li namel dal-jett namlu bħala volontira fil-volontarjat. Għax trabbejt fiħ. Allora, Tkun ġo fiku fil. ma nafx ħaj oħra. Jiddijem nafek, Filip. Ma nafx ħaj oħra. Jina tħalt il-bank ta' 17 sena. Mill-ewwel kont bħala xogħol tiegħi fil-personell. U darba kien hemm mara ta' kollega tagħna, kienet edha twellet, u kellha bżonn id-dem urġenti. U mill-ewwel iltqajt ma' xi ħaġa li jina ħobb organizza mill-ġifom ġiviri. Kont abbati sa' 15-16 sena. Tlajt il-Vatikan ukoll, ġifiri, illum ma tantx issib ġuventur ta' 15-16 sena għandhom abbatini. Imma għaw tfal u żgħażagħ tajbin li għamlu ħafna affarijiet oħra wkoll ta' ġid. U niżilt il-bank kollu, niftakar dak iż-żmien kien l-Europa Center. L-Europa Center kien hemm tal-Iżmom, il-Bank tad-Dem tal-Iżmom. U bis-saħħatek ħadd l-okkażjoni wkoll għax dak iż-żmien ma konniex nafu l-blood group tiegħek x'inhu. Allura anke din mara ħafna nies iridu jagħtu d-dem u ma jafux hekk hux tajjeb għaliha jew le. U laqqat kollox ma kollox u għattilhom issa kif qegħdin hawn, mhux blood group hija nagħmlu nagħtu pinta dem ukoll. U bdiet kważi isa l-karriera tiegħi tal-volontarjat fil-donaturi tad-dem, għadni sallum president tad-donaturi tad-dem ukoll jiena. Fil-direttura do kemm sabilna fil-mat illi huwa relatat mal-purċissjoni tal-miliet tal-bambina. Ħan segwuħu daqsxejn fil-waqt li bqgħu niddiskutu anki wkoll dawn il-jieli semmejt l-abbatini, semmejt il-mużew. Fader Mario, inti x'tiftakar għajli? Fatt kważi nista' ngħid ħanajt nagħmel tag ma' ħafna affarijiet li qal Filip għax għamilthom jien. Ġifieri kont tal-mużew sa 21. Nix għaddi sali ġifieri. Dak ħadd nixtiequ madna naqaluna Ekku, imma kont abbati sa 16 sena, għamilt il-pretka tal-miliet 3 darbiet wara li daħal il-bambi. Fejn? San Ġwan. U niftakar il-mibki Viktor Delicata, s-Superju Ġenerali tal-Mużew kien nidem eċċezzjonali li ħalli li biħilmu lejn marka kbira hekk f'ħajti nidem qaddis. Niftakar ukoll dawk iż-żmien kon nerfa l-bambin ukoll. Kienu żminijiet speċjali, il-miliet ma nafx, konna nidħlu ħafna fiha l-affari għaliex il-miliet kien itina ċertu ferħ. Tara differenza bejn il-miliet ta' żmienek għal da' żminijiet? M'għadhom isiru, ta' Kajl. Li għadhom isiru, dawn Il-mużew tal-mużew jorganizzaw hekk bħal dawn, ġifieri. Fil-parroċċi għandna naraw ġifieri il-purċissjoni tal-bambinu tara ħafna tfal tal-preċed, pereżempju sejrin u ġifieri u nagħmlu Christmas carols. Ġifieri naħseb li forsi żminijiet jinbidlu għaliex il-metodi jinbidlu, teknoloġiji jinbidlu wkoll, ġifieri u l-ħajja ssir maġla wkoll. U hawnhekk irid nagħmel enfasi Karl għax xi kultant ngħidu għax kattivi ma jmorrux jaraw l-omma u l-missierhom. Il-ħajja saret maġla wis u tentazzjoni kbira li naqgħu fiha aħna l-ewwel wieħed tant tkunu għaddejjin naħseb inti wkoll anke bix-xogħol tagħna volontarju ta' ġifieri ma jfissirx li ma nkunx qed nonqos naqra l-familja jien jekk ma nagħtix ħin għall-familja. Alla volja nkunu qed nagħmlu l-ġid u kulħadd imur dajna il-fader imur fil-isptar u da, ma trid il-ħin għalik ukoll tħadd irrifletti u d-dur dawra madwalek u tagħmel naqra eżami ta' kuxjenza. Però mbagħad xi kultant jien niġi kritikat li jgħidu li ma da fi moħħok fin-naħnit. Qed tifhem ġifieri imma taf ir-risposta tiegħi taf xi tkun li mhijiex xi ħaġa ħażina laqqas. Kieku tajt jiena immur fil-każino nixrob u nilgħab il-biljard li xi ħaġa tajba wkoll. Passatemp. Jiena m'għandix dak il-passatemp. Għandi passatemp li
nieħdu gost naraw ħaddieħor jifraħ u iktar ma jkun hemm nies li qed nagħmlu dat xogħol volontarju iktar għandek is-sodisfazzjon. Għax meta tagħmel volontarjat kar u 80% tal-volontarjat huwa mwettaq mill-anzjani u n-nanni tagħna. Għatif, il-volontarjat hija ukoll fiħdan il-kultura musulmana li tgħinu lil dak li jkun. Anzi tesiġu ħafna anke wkoll fil-Quran. Apparti minn hekk, il-Quran jgħidlek ukoll li huwa importanti li tieħu ħsieb tiegħek innifsek bħal saħtek. Insemmu forsi mhux il-perjodu imma ta' meta tagħmlu sumu il-Ramadan pereżempju, għajdilna naqra. Volontarjat huwa vera importanti u jekk inkun preċiż fil-komunità Aħmadija, iktar minn 80 jew 90% xogħol qed isir mill-volontarjat. Għax il-ġid li qed nħolqu aħna bil-permess ta' n-nies volontira huwa immens. Għax ma tistax tagħmel ta' jkun il-komunità reliġjuża, il-komunità li aħna il-flus ma jiġux minn xi pajjiż jew iż-żejt u dawk l-affarijiet. Jekk m'hemmx volontarjat ma tistax tagħmel dik il-ġid, għalhekk volontarjat huwa dejjem importanti. Iva l-Islam dejjem ifakkar u jagħmel ħafna enfasi li l-bniedem għandu dmir bi jieħu ħsieb lilu innifsu, lill-familja, lill-mara, lit-tfal, lill-qaraba u imbagħad lill-ġirien, lis-soċjetà u din il-limitu qed jiżdied skont il-limiti tal-bniedem. U jien irid biex insemmi żewġ l-istejjer. Waħda hija li storja ta' 10 snin ilu kien hemm fil-Ġermanja kien hemm raġel xieħ kien jgħix fi solitudni, il-membri tal-familja ma kienu jiġu għandu u jċempel il-darba qarib il-melid l-tfal tiegħu għallu papa jien għandi dan u jien għandi dan u ħadd marid biex jiġu għandu. U imbagħad ippjana u kiteb lil kull membru tal-familja li jien miet u fid-dik il-ġurnata sa jkun funeral tiegħi. U meta it-tfal tiegħu waslu, il-bib kienet miftuħa, daħlu bil-niket li il-papa huwa mejjed. Imma meta daħlu ġewwa il-kamra raw hemm xemat, l-ikel bnin fuq il-mejda u kienu xxukkjati. U l-papa kien jara mill-wara il-purtira. U fl-aħħar ħareġ qudiemhom u meta rawh li papa huwa ħaj. Għax ma setawx jaraw il-messaġġ tiegħu. U kiteb li jien miet. Kif jista' jkun il-persuna mejta qed jikteb littra? Imma ma kellhomx ħin u ma rawx dik il-messaġġ tajjeb. U meta raw il-papa hemmhekk u papa ħareġ u għalli ma kellix għażla oħra biex inġibkom hawnhekk. Ħlief li nagħtikom l-aħbar li jiena miet li jien mejjed. biex intom tiġu għal-funeral, ġejtu għal-funeral, għajdkom biex għamilna l-ikla. Iva, u imbagħad huma skużaw ruhom u għallu li iva dik kienet torta kull wieħed u kull waħda minnhom u imbagħad vedu mal-missierhom li l-futur ma jagħmlux hekk. L-istorja oħra jien ukoll irid biex nirrakkonta li darba kien jgħix il-missier mal-familja, kull meta persuna tal-familja żied u ma qallu papa issa għandek biex toħroġ minn dik il-kamra u mur hemm. U ġiet mument li spiċċa fil-istor tad-dar. U l-affarijiet li kellu dejjem kienu jagħtuh li huma qodma użati. Darba u l-missier qal li t-tifel tiegħu li jien inħossni bard u jien għandi iktar kutra. U mar u kien hemm xi box u ħareġ waħda mill-kutra kienet qadima wkoll użata u t-tifel dan ir-raġel ġie għandu u qal papa m'għandekx tagħti kollox
lill-grandfather għalli għalix, għalli jien għandi bżonn ftit ukoll. Sabiex meta inti se tkun xieħ biex nagħtik ukoll. Jekk tagħti kollox lil missierek, meta inti se jkun xieħ, jekk ma kellix dawk l-affarijiet qodma, x'nagħtik? Dan kienet ġest żgħira imma l-missier dak ir-raġel ħa lezzjoni li jien qed nagħmel ħażin. Nagħti dawk l-affarijiet li huma qodma użati lill-missier tiegħi. Dan mhux tajjeb. U skuża ruħu lit-tifel tiegħu u għalli li inti tallimtni messaġġ mill-isba li il-missierietna ma jixirulhomx dawk l-affarijiet. They deserve much better. U imbagħad hu ħassib u mar għand il-missier tiegħu u kol skuża ruħu u imbagħad qal li dik il-ġurnata il-qudiem se jieħdu ħassib lil papa tiegħu u tawhom kamra aħjar, affarijiet aħjar, kutra ġdida, għamil kollox mill-isba. Għax din jekk illum il-ġurnata dawk li aħna Alla tagħna saħħa, jekk inpoġġu fil-żraben ta' dawk ix-xjuħ li qed isemmi il-ħabib tiegħi nannit. Imbagħad nistgħu nifhmu is-sitwazzjoni għax għada jew piżada aħna se jkunu hemmhekk. Ekku. Jekk illum il-ġurnata ma nagħtuhomx każ, inħalluhom kif huma, nagħtuhom dak li huwa żejjed, dak li huwa ma nużawhomx, affarijiet użati, ħażina, jew inqas tajbin, għada jekk isir magħna kif nħossu aħna. Jekk dik il-mistoqsija aħna dejjem nżommu ġo fina u jridu biex nieħdu tweġiba u lezzjoni, naħseb kull wieħed u kull waħda minna se jagħmel ħafna ġid għal nannijiet tagħna, għal missierietna, għal ommijietna, għax huma għamlu ħafna meta kellhom saħħa, tawna ħafna. Naħseb mhux ħafna, kollox li kellhom. Il-mama partikolarment hija tagħti kollox lill-ulida. U l-missier jippruvaw ukoll. Imma illum il-ġurnata jekk mhuwiex fi dik is-saħħa. Huwa importanti li aħna nagħtuhom każ, aħna nagħtuhom rispett, dinjità, għax jekk ma nagħtuhomx għada jew pitada meta aħna nkunu xjuħ, ħaniġu f'dik dawk l-affarijiet jiġru magħna wkoll. U jien irid insemmi lill-Quran. Allah fil-Quran il-Muqaddas Allah jgħid li meta missierijietkom il-ġenituri tagħkom isiru xjuħ tuħdu ħasibkom. U lanqas anke tajdhom kelma ħażina. M'għandkomx titkellmu b'mod ħażin. Għandkom dejjem turu ħanina u l-imħabba u rispett lejhom. Naħseb dawn il-ġranet qed jagħtuna dawn il-messaġġi żbieħ li ejjew nieħdu ħsieb ġenituri tagħna, l-anzjani tagħna, nannijiet tagħna. U jekk aħna jridu biex għada jew pitada ma jsirx dawk l-affarijiet ħażina magħna, ejjew nippreparaw il-futur tagħna illum. Għax il-futur tal-bniedem investu fil-futur. Iva, investu fil-futur tagħna, mhux bidal il-każ biss li se jsir tajjeb magħna, imma anke għax Alla jrid dak. Bil-imħabba ta' Alla u bil-imħabba tal-umanità huwa vera importanti li nuru rispett u l-imħabba lejn xjuħ tagħna, ġenituri tagħna, l-anzjani tagħna u kull wieħed huwa fil-bżonn ejjew naħdmu id fid biex neqlbu dik is-sitwazzjoni, dik il-kultura ta' aħna ejjew tiegħi jew tal-familja, ejjew nqasmu magħna u nsiru bnedmin ta' Alla. Hawnhekk għandna l-ikel u allura jiena ħankun ħanin, ġakont ħanin miegħek. Għax taħtlek. Filip u Patri Mario. Ħanamlu kwadratura daqsxejn tal-ikel li għandna hawnhekk. Xi Bonaċi għamlu. Nirringrazzjaw lil Croce Bonaci Caterers illi wkoll illum tawna daqsxejn ikel bninu tajjeb għal lejlet il-miliet. Ma ġejbix għal xejn. Xtaqt inżid xi ħaġa karfu għal ħatif. Fil-kelma tal-Alla Ġesu fil-Bibja jgħidilna xi ħaġa importanti u jikkwota Levitiku 18:18. Tagħmilx dak li ħadd ieħor ma jridx li jiġi magħmul lilek
u għamel dak li ħaddieħor ġie magħmul lilek. Ħaġa oħra wkoll hija r-raba' kmandament lil mulej tagħna fuq is-Sinaj weġġaħ il-missierek u l-ommok. Fl-iskrittura hemm iktib ta' Ben Sirak jitkellem fit-tul fuq l-imħabba u l-ħniena li rridu nuru lejn il-ġenituri tagħna. Ġifieri nagħmel appell u nżid kif qal tajjeb anke Għattif illi naqbdu dal-ktieb u naraw daqsxejn kif qegħdin ma' omna u missierna kemm qed inħobbuhom, kemm nirrispettawhom kif qal tajjeb ħafna Filip ukoll mill-ħajja ta' kuljum. Għaliex għalina li sara l-kelma talla l-Bibja turina li jien qabel se nagħmel azzjoni irrid nara ftit jekk irridx li l-ħaddieħor jagħmilha lili. U ġifieri dak lefqu wkoll il-ġenituri. Jiena ngħid din. U dina mhix taċċajt imma serja ħafna il-Bibja tgħidilna fuqha. Jekk jien il-ġenituri tiegħi ma nirrispettahomx, jekk il-ġenituri tiegħi intihom bis-sieq, ma nistennix lil mulej berikni. Fi ftit kliem se niftaħ il-ħajja tiegħi għas-saħħta li tiġi bix-xitan. Din hija ċarissima. Għaliex? Għaliex il-mulej barka jrid jagħti, imma jekk jiena ma narax f'dawk li ġabuni fid-dinja li fuqi għandhom is-seta d'importanti, il-barka tal-ġenituri hija tremenda u nixtieq nagħmel dal-appell. Inti om u missier li uliedek mhux qed jiġu jarawk qed nitolbok f'isem Ġesu qed illum qed infakru t-twelid tiegħu fostna, tishethomx il-uliedek għax is-saħħta tiegħek tal-biża' imma birikom, birek u tisħet lil ħadd. Qed ngħidu dad-diskors għaliex ġieli ntqajt manzjani illi jaslu li jagħmlu hekk daqskemm ikunu mweġġajn. Mela eżis, ejjew nkunu responsabbli ta' dak illi se nagħmlu. Ħanagħmel lil ħaddieħor dak li ħaddieħor irid jagħmel lili u ma nagħmilx il-ħaddieħor dak li ħaddieħor irid jagħmel lili. Filip, żgur li mhux forsi inti wkoll tisma' dan it-tip ta' diskors. Ħafna. Karlo, għennet irrit ngħid li vera, hemm ħafna affarijiet li xebħuda. Nasib jien dikul insir xieħ u għalek meta nżid fil-ħajja. Aħna din ngħidu kemm il-darba. Ħadd gost li semma xjuħ, mhux anzjani. Xjuħ. Dejjem ngħid. Jien xieħ u nieħu gost anke l-missieri u ngħidlu għaw xieħ, anzi bistima għax ikkoreġini, xieħ ġejja minn xejk jew minn xiex. Inti għadha kif għadt il-gran xieħ. Dan din hija kelma bl-Arbi huwa meta tagħti rispett li xieħ bħala s-sinjur jew tal-erf ta' xeħ. U il-nannit tagħna u jiena għalhekk waqqafta il-fondazzjoni kien hemm min forsi kritika għal m'għandniex jew mill-anzjani u m'għandniex kunsilli tal-anzjani. X'nambuha l-għaqda ta' nannit? Għax in-nannit mhux kollha huma anzjani u mhux l-anzjani kollha jistgħu jkunu nannit. Ma rix ngħidlu anzjan jiena. Ma rix ngħidlu anzjan, imma ma jistax ikun nannuk, għasek jipprova. Apparti ċaj. Ġifieri jiena għandu tal-mużew, anzjani, u kważi huma nannit ta' ħafna tfal li mhux tagħhom u muqqasuma tal-familja tagħhom u jipritkawlhom, jgħalmuhom id-dottrina, joħorġuhom u jtuhom dak il-valuri morali. Ġifieri, issa hawn ħafna nannit li huma ta' 35, 40, 45 sena li jixtiequ wkoll u daw għax għadhom jaħdmu mhux m'għandhomx dak il-ħin li jatwaw ir-rwol tagħhom bħala nannit vera għax għandek tmissijat xogħol. Imma xorta huma nannit, għax illum jew jagħmluk kmieni, jew ma jagħmluk xejn, jew jagħmluk tard bħala nannit. Jiġifieri dik id-distinzjoni għaliex aħna minna jum il-nannit li ma kienx jeżisti 6 snin ilu, number 1. U number 2, l-anzjani tagħna u n-nannit kif qalu kollha għandhom patrimonju, għandhom l-esperjenza, għandhom l-Università tat-Triq, l-Università tal-Ħajja. Forsi ħafna minnhom illum u niltaqa' ma' ħafna minnhom jiddispjaċihom li ma kellhomx l-opportunità li jitgħallmu. Xgħidulek aħna fi żmien il-gwerra, fi żmien hemm u fi żmien hemm kienu joħorġuna biex immorru naħdmu għall-familja u għajla kien ikollna ċans nistudjaw u nitgħallmu
u l-lum maċċana u namlu l-om sezzjonijiet u lezzjonijiet tal-kompjuter, namlu lezzjonijiet ta' sfid, namlu lezzjonijiet kulturali u laqat kulturali, ħalli jemanċipaw ruħom iktar u ikabru iktar l-erf li kellhom fi żminijiet. Però l-lum, xi kultant ngħidu tan-nanna ħelhom għandna u kliem ix-xieħ żomm fih. Jiġifieri mhijiex hemmhekk kapriġġ di, għax kliem ix-xieħ għalkemm jien ma morx l-università, ma morx li gradwa u minix dottorat. Hemm l-esperjenza. Hemm l-esperjenza tal-ħajja. Tal-ħajja. Issa jew Jgħidlhom l-università u l-esperjenza tal-ħajja. U jina dejjem nipritkalhom, ibda minni ta' xina minix qaddis u nisbalja ma' tfal tiegħi, nisbalja ma' nepotijiet, nisbalja ma' mara, kulħadd ikollu difetti, għax maħniex niżdim mis-sema. Imma jew nippruvaw tolleranza pereżempju, kemmi iktar tistenna li nannuna għandna jkoll tolleranti iktar mill-tfal tagħna llum, l-ħajja maġla, eċetera. Kemmi iktar li aħna ikunu nixtiequ li ġu apprezzati ta' dak ix-xogħol kollu li sar fil-familja, min jaf kemm biddilna ħriqi, min jaf kemm tbaxxejna, banni bannozzi u repeat, nanna again, nannu again. Ullu bil-ġurnata jekk tgħidulhom xi ħaġa tarbtej tlieta ja ba, nan, diġà li 3 darbiet di. U ejja, jiġifieri ejjew nkunu li iktar ma nersqu lejn xulxin u jkollna ħajja naqra kalma. Jien ma nistax ngħid li għandi ħajja kalma, mhix fis-sens. Imma għax ikollu għaddej. U daka importanti wkoll. Importanti wkoll. Pereżempju, għandna ġej mill-Polonja. Għandna ġej mill-Polonja. Tal-ġibatilu. U ħadna gost, morna fuq il-montanji, morna naraw il-Papa fej twilet, eccetera. U ma għataw qalbhom minn xejda, ġifieri ġurnata nittraviljaw, niġru, nimxu, namlu. Però fuq l-ajruplan jgħidlek, u dejjem infakkarilhom di, l-ewwel ilbes il-maskra int ħadd tkun b'saħħtek biex tgħin il-ħadd ieħor issalva lu ħajtu. Għax hekk inti ma tilbisix u nipprova nagħmel il-maskra mal-fader u jrid dibita qed nibda l-gas jew qed naqta' nifsi, mhux se nkun utli għall-fader għax naqa' qablu. U anke fil-ħajja tagħna ta' kuljum, x'jiġifieri in-nanniet ishom l-espressjoni ta' nanna li tittoqgħod għal kollox, trid issiba ħin kollu, hekk toħroġ mal-kappillan għat-tombla, jekk tmur xi coffee morning, mela ħirġa, hawn it-tfal ħajżommhom li. Irridu nagħtu dak l-ispazju wkoll. Jiena nagħmel appell għall-ġenitur, aħna nagħmluh minn qalbna. Jiena għadu li darba minnhom kien hemm nanna qatli bil-basket f'idejja r-raġel fil-karozza ħanala il-bib sejra ġurnata għawdex tiġi t-tifla għax għadda x-xogħol, it-tifla ma tiflax u minn ħajżommili u kelli nibqa' nżomm it-tifla. All right, da emerġenzi jqala. Imma li nieħdu kollox for granted kemm aħna bħala nannit. Għax għandi nannit imqarbin. U xtaqtek tirrakkontali? Għandna nannit imqarbin, għandna nannit li they overstep the boundaries, ma jżommux il-linja tagħhom. Għamin tant għandi ħabiba tiegħi, għandi għandi t-tifla kollu bie. Għattina għara, għasni tkun tistadbu su naqra, il-ċikku, għamiltila għekki, għatlu l-sa għadda dak izbi. Għax bitfall maħna, issa di, tfajla mtfarfra, aħna mill-ġufommom jispiċċaw ġoħo ġorna, meta jitwiddu l-nepotijiet. Imma mbagħad, aħna Irid ikun hemm l-ispazju wkoll. Nikbru, u rrid ikun hemm l-ispazju, u rrid ikun hemm li jieħdu ħsieb il-gosti tagħna, l-hobbies tagħna, mhux inkunu taken for granted. U mbagħad il-kontra, Karl, hawn min miskin jormol, jispiċċaj tar issa għandi iktar ħin fuq idejja biex nieħu ħsieb il-familja u da. U jgħidulek immur għand it-tifla, jew għand it-tifel, u nħossni qisni għamil barra mill-ilma. Ara ma, dik nispjegala jien. Ara ma nibdewx dal-argument, għax id-dinja tbidlet. U l-argumenti jizvolġu mod ieħor. Qabel konna l-lum nisimgħu fuq bullying, gender issues, IVF, divorzi, għanna affarijiet li d-danni t-tana daw għatbattew minnhom fil-passa ma kienux
ma jiġrux ta' kienu jiġru kol taħt l-onnella najdilhom jirikuti. Mhux hekk. Għax kienu jiġru Mhux hekk. bil-moħbi Mhux hekk. u nitfaw it-tfal fil-kantina u daw l-affarijiet. Illum kollox ħareġ fl-aper. Fl-aper, tużi. Why not? U l-lum ma tistax tajt, Alla ħares għatti kollu t-tifelek, u Alla ħares għatti kollu t-tiflek. Illum ma tistax tajda di, għax illum tolleranza hija alla grande. U allura kaħna ridu nagħmlu daw in-nannit li jitalmu jittolleraw u jitalmu li żminijiet jinbidlu. Ekku. U allura jgħidu li, imma allura rrid noqgħod għal kollox, rrid noqgħod għat-tpiġġija, u rrid noqgħod għall-imsielet kullum kif fil-partijiet ta' ġisimhom, u rrid noqgħod b'xari bil-kulur isom rizza. Dik il-ħajja u bil-ġins imqattajn. Aħna ma konniex hekk. Aħna ma konniex hekk. Ma jfissirx ma kienx hemm ta' fid-dinja u mhux hekk, mhux hekk, min kien avangard iktar u kien qed jagħmilhom dak iż-żmien u aħna forsi konna nitkażaw. Qed nieħu gost għax qed nisimak titkellem mill-esperjenzi li tgħaddi minnhom flimkien man-nanniet. Ekku, hekk li talbu ħafna. Sinjuri, ħan nisimgħu silta oħra mużikali ftit ilu Filip semma Banni Bannozzi u dawn huma kollha rhymes jew inkella siltiet li niftakarhom għalih fil-nanna tiegħi Nanna Liża min jaf kemm kont nismaħħa dak iż-żmien tagħmel maħija żgħima u dawn huma affarijiet li huma ta' nostalġija u min jaf kemm hawn minnkom bħalissa illi għandkom ċertu età u qed tgħidu da żgur min jaf kemm ħaddintom miegħi lill-uliedi u l-tfal ta' uliedi. Imma llum ovvjament kibru u għajla tarhom, speċjalment f'dawn il-ħinijiet ta' filgħaxijiet għaliex kulħadd ikollu l-impenji tiegħu u kulħadd irid immur jiddeverti fejn jixtiequ. Imma aħna din inżommulkom kumpanija sal-ħin ta' nofs il-lejl u fil-fatt ħansemmalkom kanzunetta Anja tista' tgħid ninnila tikbix iżjed. Niftakara u żgur tiftakru intom. Tibki xizjed minni Ġesu bambin ħallina l-biki għax aħna midimbin ejjew ya ħanġli mis-sema mija ħdejn Alla li ħalaqhom bambin ġewwa l-fisqija ninnila tibki xizjed minni Ġesu bambin ħallina l-biki għax aħna midimbin ejjew taraw bajnejkom bambin
Ok, grazzi ħafna li qegħdin magħna l-kumplament tas-serata tajba. Ħbib tiegħi, il-lejl tajjeb lilkom kollha illi qegħdin issegwuna f'din it-trasmissjoni. Programm speċjali sal-ħin ta' nofs il-lejl, qegħdin inżommulkom kumpanija flimkien mal-ħbib tagħna li joġobhom jaċċettaw l-istedina, illi waqt illi konna qegħdin insegwu wkoll dik is-silta mużikali bqajna niddiskutu u nitkellmu, niklu daqsxejn ikel bnin illi ġabilna Croce Bonaci Caterers illum. Din il-lejla kisħa fil-Gżejjer Maltin u Għawċin u ġbera. U nisperaw li qegħdin inżommulkom miġburin fil-ġabra tagħna f'dan il-programm sempliċi, rilassanti, però naħseb li ta' kumpanija illi huwa bżonn illi nagħmlu dawn it-tip ta' programmi. Għamilhom iktar spiska. It-tnejli, intom ma tistax titkellmu għax ħalkom mimli. Ja toqx ta' tkun kulħadd. Imma taċċajt. Ma waqafx jikol Patri Mario. Taċċajt ikollok dawn u tħallewlu hemm disrispett. Pero Karl, qed nieħdu dan u nixtieq nagħmel parentesi dawn il-sandwiches bis-salamun. Issa aħna nafu li salamun fil-kelma talla il-Bibja salamun xi għamel it-talba tal-erf. Kemmu sabiħ li l-mulejn jitolbuh l-erf, għax qed nisma' lilek titkellem, lil Filip jitkellem, lil Latif jitkellem. U qegħdin naqsmu ma' xulxin dak li l-mulejn tipoġġilna f'qalbna, kemm importanti nitolbuh għall-erf. L-erf, jiena ħadd gost li Filip qal tax-xieħ u serraħtni Filip. Iva, xieħ ngħid. Għaliex naf li inti kemm taħdem u ekku sabiħ li qed tgħid din inti bħala xieħ. Mhux disrispett dak Għaliex ix-xieħ huwa l-erf. Jinħoss li għandna nitolbuh l-erf. L-ispirtu tal-erf, tini mulej l-erf tiegħek, Spiritu Santu l-erf tiegħek, ħankun nara fit-tajjeb mill-ħażin. Ħalli qabel nagħmel xi ħaġa tkun int li tmexxini kemm sabiħa l-erf. Issa Karl, ukoll qed jiġini f'moħħi mhux għax aħna rrif, imma għax għaddejna minn ċerti esperjenzi allura nistgħu ngħadduhom il-ħadd ieħor. Però llum il-ġurnata Karl, id-nannit m'għadhomx ikkonsidrati bħal qabel fis-snijiet li mgħoddi babysitters, żomm li t-tifel ħammur nixtri, żomm li l-baby ħalli mmur ix-xogħol, żomm li jekk. Aħna llum meta tal-età tagħna li għandna nepotijiet ta' 16, 18, 20 sena u ikbar, all right, qed irrawmu, għawaw rridu noqogħdu attenti, kemm għandek kemm importanti li jkollok bażi soda ta' fidi, ta' reliġjon, ixini, ta' etika, ta' ċivilizzazzjoni, ċittadinanza attiva imma serja. Għaliex aħna qed ngħaddu dak li għada pitada ħajkunu il-futuri Prim Ministri, kap tal-Oppożizzjoni, assisi, sorijiet, patrijiet, leaders fil-pajjiż. U aħna nintaqgħu ma' ħafna nies u nisimgħu fuq it-televiġin għax in-nanna kienet tgħidli hekk. Ma tantx jgħidu għax il-mama kienet tgħidli hekk, iktar għax in-nanna kienet tagħmilli hekk. Isom in-nanniet għandhom Xulga ċertu qed isiru tfal. Għandhom ċertu responsabiltajiet u ta' emilhom u ta' diskorshom ukoll. Ġifieri responsabilità jien ngħid jien serja u laqqas nindunaw aħna biha, pereżempju, ħanġib eżempju. Issa jien nista' nkun qiegħed fuq dil-mejda u għaw dit-tentazzjoni kollha qudiemi u ma narafx kif forsi vera, kif nieqaf milli niekol da kollu. Allura inti, it-tfal, għannu kien iħobb jiekol, għannu kien dejjem ikollu grok whisky fuq il-mejda, għannu kien jixrob naqram bit li ma fija xejn ħażin, imma tfal. Meta jikbru, u għek huma mdorrijin li fuq il-mejda ħajsibu l-imbit, għannu kien kapaċi jieħu tazzan bit tagħmillek tajjeb. Missa inti kapaċi Inti kapaċi tieqaf wara dik it-tazza biss. Jew, pereżempju, meta jgħidu n-nanniet għax itfizduhom ġieli jikkritikawna anke tfal tagħna u ngħidulhom u intom insejtu żmienkom kemm fissidnikom u kemm fiżditkom in-nanna tagħkom Mhux hekk li ommok u missierek. Ngħidilhom jiena mhux il-fsiet għax fsiet jekk ikollok għattu sdejk toqgħod melsu dak qed tfiżdu. Li tħassar huwa ħażin, Karl. Tħassar. Li, pereżempju,
nannu ħannu ġilat, orret, jiftaħ il-friġ, l-freezer u jħu ġilat. Jiklu, u naraħ sejjer, oj, sedda hija. Għadek kif ħat wieħed ma tistax tajli għadek bil-ġuħ. Allura, it-ħassir jiġi meta inti qed tħalli kollox għaddej u trabbihom, geddumhom fix-xejn. Pereżempju, għandek mobile, it-tifel tilfu, jew kisru, jew waqalu, jew traskura. U ħallih f'xi disko. U xtajtlu ieħor? Le, biex il-mur, isma, issa nixtilek ieħor. Tajdili xi mamita biex taxxaqa iktar, Dak tħassir. Tħassir dak mhux fsit, għax dak meta musta tkun hemm min-nanna. Orrajt għax in-nanna tkun telqet in-naħa l-oħra u dak kiber għandu 20 sena, 16 sena, whatever, u kisirlu il-mobile u jdaħħal ideh fil-but u għadu student u m'għandux 100 euro, 200 euro biex jixtrihom, sa nagħmlu ħammur għand il-ħbib tiegħi u għandi d-dwejja u ħanara kif ħanneħħihom għax nobrom xi sigarett biex ma nsemmix affarijiet oħra. Daw affarijiet. Kollox ma xux qed isegwi Daw affarijiet. Mela le. Daw affarijiet. U għalhekk għandna responsabilità aħna li aħna tirrawmu l-kuxjenza, l-karattru taċ-ċittadini tada pitada. U hekk aħna ħankunu laxki jekk kulħadd iżarra xi waħda, skużani, meta jitlalu jiena ġieli isma' l-patrijiet ta' jżartu ġifieri, ġifieri mhix xi ħaġa kbira u sagrileġġ. Alright, imma li żarra tiħin kollu tidajballa bil-Madonna, quddiem it-tfal u quddiem kulħadd. U isu xejn mhu xejn, da la jikber. Anka fit-tfulit jiena nara, jiena għamilt xar, immur apposta. Ent in-nannit biex ikollhom jaqalaw xi ħaġa żejda ikunu supervisors fuq it-trasport tal-iskejjel tal-Knisja u tal-privat. U għad ħammur jien ukoll ħan nitgħallem. U tisma' tfal ta' jitkellmu kif ġiġi, tisma' tfal jiddieħqu bl-anzjani, tisma' tfal min ikun fuq tiegħu tara tnejn timidi u jisu hekk they look upon them li down upon them. Ikunu fuqhom u l-bullying. U l-bullying u affa. Ġifieri, issa għajdli inti, meta jiena nanna u nannu ta' ċertetà li trabbejt fi żminijiet iktar diffiċli u ma kenniex dar ħafna fantasiji tal-lum. Meta tfal ħajġu b'xi ħaġa, ħajmorru għand in-nanna. Dal-aħħar kont qiegħed fuq programm fuq stazzjon. U qed nisma' kien fuq id-droga u hekk. U qed nisma' waħda mill-volontira li jkollhom hemmhekk jaħdmu magħhom. Għad li vera, għad li taf li jiena hekk ikolli xi ħaġa l-ewwel ma mmur infittex in-nanna qabel ommi għax ommi tibda jew tajjat jew sebaħ. Issa dik in-nanna li forsi miskina ma tkunx kapaċi jew emanċipata biżżejjed u għalhekk aħna nagħmlu dan-laqgħat fil-ġimgħa, nlaqgħuhom fuq parental skills. Fuq parental skills, parental alienation. Mela. Xi tfisser parental alienation? Illum. Min jawwilaw u min jawwilem u povri tfal fis-separazzjonijiet kemm qed naraw affarijiet li jien qed nisħaq anke mal-awtoritajiet li n-nanniet għandhom jiġu first preference, right of first refusal li jieħdu ħsieb dawk it-tfal meta l-ġenituri qed jisseparaw. Jew forsi tnejn li huma mhumiex idoni li jieħdu l-kura tagħhom jitfgħu f'care order. All right, għandek care order, għandek nies ġi mill-università, nies ittrenjati, u jien qed ngħidilhom għaliex alla volja aħna maħniex il-lawreati vera, imma naħseb demna u għademmhom nippreferi jien ikolli il-neputija nieħu ħsiba jien jekk inkun dejjem niflaħ għax dak ikun saqajja fil-ħofra jew bedridden fis-sodda ma' omx ma tistax nieħu. Imma jien nippreferi nieħu ħsibhom jien milli jiġi xi ħadd mill-università għadu laqqas għandu miskin esperjenza tal-ħajja u tat-tfal forsi ma jkunx miżżewweġ u jkollu l-care order f'idejh għax għandu l-kwalifika. Proset. Żgur mhux qed immaqdar ma tagħmel punt interessanti, żgur mhux forsi li bħalissa min jaf kemm qiegħed ukoll jaqbel ma dak li qiegħed jgħid Filip innifsu għaliex forsi għaddej jew qegħdin jew għaddew minn dis-sitwazzjoni u żgur mhux forsi illi qegħdin taqblu ma dak li qed jgħid il-ħabib tagħna. Jina nħeġġek biex anka llum tibqa' magħna
fadlinna isu l-aħħar 40 minuta fil-kumpanija ta' xulxin qabel ma nisimgħu it-tokki ta' nofs il-lejl, ħalli mbagħad ovvjament nawguraw il-miliet it-tajjeb jalla wkoll ikolkom sena mimlija rizq barka wena, aħna ħankunu magħkom ukoll lejliet l-ewwel tas-sena. Bejn l-10 u nofs il-lejl ħajkonna wkoll programm speċjali flimkien mal-producers u l-prezentaturi. Atif, naħseb illi Filip misdaq xej punti għaliex rajtek ħafna drabi taqbel miegħu. Dawn punti jien irid biex nispjega jgħid l-Iżlam dwar dan is-suġġett. Proset. Għax l-Iżlam jgħid li iż-żgħażagħ tal-lum huwa mexxejja ta' għada. Ekku. Imma iż-żgħażagħ tal-lum jiġifieri ħa nippreparahom illum? Le. L-Iżlam li jgħid li meta tfal huma ta' eta żgħira ta' 5 snin, 7 snin, 10 snin, għandhom biex jibdew jitolbu sabiex ikollhom partner mill-aqwa. So, Meta jsiru huma tal-eta li qed iżewġu imbagħad il-profeta Hadis Muhammad paċi tkun miegħu qal li hemm 4 preferenzi għal kulħadd meta jżewweġ lil xi mara il-ġimil tagħha, jew il-familja tagħha, jew il-flus tagħha, jew il-reliġjon, il-fidi tagħha. l-erf. U qal li jien ngħidilkom dejjem tażlu il-fidi, il-tjubija u l-erf tal-persuna. Jekk tagħmlu hekk, se jkollkom Suċċess. partner mill-aqwa. Imbagħad meta jżewġu, imbagħad il-profeta Hadis ukoll għalli meta r-raġel u mara jiltaw hemm talb. Li Alla qed niltaw xulxin, żommna il-bod mix-xitan u dejjem urejna ħanina lejna u li t-tfal li se tagħtina fil-futur. Imbagħad meta jitwildu tfal u anke matul dak il-perjodu ta' 9 xhur il-ġenituri huma mitluba partikolarment l-om li dejjem tagħmel affarijiet tajbin, dejjem titlob, dejjem tikol l-ikla tajba. Sabiħ dak kollox se jaffettwa il-baby li se jitwiled. Ekku. Imbagħad meta jitwiled tarbija, l-ewwel ħaġa fl-Iżlam huwa li ħansemmuh is-sem ta' Alla fi vidnejh. Il-azan jgħal jassejja tal-talb namlu fi waħda u sejja tal-talb fil-vidna oħra. Jiġifieri l-ewwel ħaġa li tisma' it-tarbija hija isem ta' Alla. Vod l-Iżlam jgħid li matwelid tat-tarbija għandek titlob f'widnej tan-naħa tal-lemin u f'widnej tal-leħem tan-naħa tax-xelluk u semmi Isem ta' Alla. L-isem ta' Alla. Biex l-ewwel smieħ li jkollu tarbija ta' Alla. Ta' Alla. Imbagħad Alla jgħid li għandkom biex Sinifikat trabu t-tfal sew u meta jaslu sal-età ta' 7 snin, imbagħad għandkom tagħtum iktar practice, taħriġ sabiex iddawru ma' dawk talb li għandhom biex jitolbu 5 darbiet kuljum. Imma dan se jkun taħriġ. Imma meta jaslu sal-età ta' 10, imbagħad dan se jkun obbligatorju. Imbagħad huma mistennija biex jitolbu 5 darbiet kuljum. Imbagħad meta jikbru iktar, imbagħad jgħidli għandkom tagħtum taħriġ kif isumu. U meta jaslu fil-maturità tagħhom ta' 15 sena, 17 sena, jew 18 sena, dak ivarja skont is-saħħa ta' tfal, imbagħad huma jibdew isumu wkoll. Jiġifieri jekk għandna biex nippreparaw l-Iżlam jgħid il-ġenerazzjoni tal-futur sewa ma nibdewx illum imma qabel it-twelid ta' dik it-tarbija. Dawn it-tfal. Il-ġenituri għandhom rwol enormi, għandhom responsabilità kbira li jekk iridu bi jagħtu xi ħaġa tajba lis-soċjetà għandhom bi jibdew qabel iż-żwieġ. U sakemm jikbru t-tfal. Imma kif jista' jkun jekk il-ġenituri jekk kif inti semmejt ma jagħtomx eżempji tajjeb. Għax il-ġenituri għandhom
they have to lead by example. That's right. Jekk xi ħadd jikdeb u jitlob mit-tfal tagħhom li huma dejjem jgħidu l-verità ma jistax ikun. Jekk xi ħadd ipejjeb għax dan se taqblu miegħi li ħafna drabi meta ġenitur wieħed jew tnejn ipejpu ħafna drabi t-tfal jipejpu wkoll. Meta il-ġenituri jikdbu ta' xulxin id-dar, it-tfal jikdbu wkoll. Għax ngħidu x'ngħidu. Kotba kemm nagħtuhom nirkantawhom l-istejjer tal-dejjem jgħidu l-verità. Imma jekk il-ġenituri ma jgħidux il-verità, ma jistgħux jistennew mit-tfal tagħhom. Għalhekk il-ġenituri għandhom rivol enormi biex dejjem imexxu bi eżempji tajbin tagħhom, ikunu eżempilari għal ulidhom u imbagħad meta ulidhom dawn jieħdu dak lezzjoni, imbagħad dan ukoll hija dmir jew responsabilità fuq spallejhom biex issiru n-nies ġenwini sabiex għada jew pitada meta se jkun imsejħa mill-pajjiżhom min-nazzjon tagħhom huma lesti biex iġġorru dik ir-responsabilità bl-aħjar mod possibbli imbagħad issiru n-nies ġenwini imexxu l-pajjiż u l-qudiem għax jekk it-tfal tagħna tal-lum huma sodi bil-valuri, prinċipji tagħhom, fit-tagħlim tagħhom, naħseb nistgħu ngħidu li l-futur tagħna sigur. Imma jekk il-verità hija differenti. Pajjiż aħjar. Jiena nikkommentax interessanti. Għandna fil-fidi nisranija. Irridu niftakru f'xi ħaġa importanti. L-ewwel nett fil-Magħmudija aħna nagħmlu r-rit. Illi s-saċerdot jagħmel is-salib fuq il-widnej. Biex tisma'? Mela, biex tisma' l-kelma tal-mulej. U l-tarbija jagħmlilha is-salib fuq ħadd proklama. Fil hawnhekk nkopru nikkonfermaw illi kollox l-istess bonarju qegħdin xi ħaġa l-istess kif tinterprethom. Kif tinterprethom? Sinifikat hemm qiegħed. Mbagħad ħaġa oħra hija din importanti. Kien morru fl-iskrittura fil-kelma tal-Alla, San Pietru jgħidilna fuq il-familja il-missirijiet kif għandhom jimxu ma' ulidhom. San Pawl, per eżempju, jitkellem fuq il-parità, l-igwaljanza bejn ir-raġel u l-mara. Għandhom ir-raġel għandu jħobb l-mara bħalma jħobb lilu nnifsu u lill-ulied biex l-ulied jirrispettaw il-ġenituri tagħhom u biex il-missirijiet disa vera sabiħa ma jkunux severi fuq uliedhom għax jaqtawlhom qalbhom. Plus li fil-fidi nisranija għandna il-patrimonju ludi li da importanti li nsemmuh Ben Sirak, il-kodba tal-erf, li il-kodba tal-proverbi il-missier ibni, il-missier qed ikellem lill-ibnu, ġifieri xirrid ngħid jien. Issa bieħedaw fid-diskussjoni tagħna. Number one, aħna il-koll ġejjin minn wirt reliġjuż, kulħadd bil-wirt reliġjuż tiegħu, kulħadd bit-twemmin tiegħu, però ma jfissirx li għax ikun hemm id-diverġenzi bejnietna, ma jfissirx li ma nistgħux noqogħdu bil-qiegħda u nitkellmu, di importanti. Għax id-dialogu Filip semmija tajjeb ħafna qabel kien is-sandwiches. Id-dialogu, però kienu tas-salamu bħali. Id-dialogu importanti. Jiena ngħidi bħala nisrani, bħala patri nisrani. Jien li nemmen li Alla sar bniedem fil-persuna ta' Ġesu Kristu. U li dan Alla l-intervjena f'din l-istorja, jien bħal nisrani għandi iktar inħossni responsabbli li nġib il-paċi, iktar għandi nħossni responsabbli li nidefendi l-verità, u iktar inħossni responsabbli illi nkun bniedem ta' paċenzja. Għax wara kollox tasal x'tasal anke l-idea tax-xieħ, is-sabar. U llum ħanitolbu l-mulej jien, Ġesu tin is-sabar tiegħek, il-kalma. Kemm nitolbuh il-mulej tina l-kalma? Ġieli tkun fit-toroq, di road rage li hawn. Alla ħares joħroġ il-min, jiena l-del konventana l-Marsa
it-Trinità, Missiri Venu Spiritu Santu, tlieta aħna qegħdin. Ejwa, Trinità, ġifieri ġieli jkun hemm xi naqata l-ġlied u hekk għax min idoq il-ħorn, le ħanitalmu nuru Kemm nixtieq dil-kalma. nikkalma u naqra. Nitolbuh il-mulejtin Naħseb għandna il-kalma. bżonn Għandna bżonn verament. Għandi bżonn irraznu daqsxejn. għax inkella taqbiżni. Ġifieri din sija. Jien nikgustax il-Fader Mario, u nifollow ħafna fuq Left Living, ġifieri ma' Nations u hekk. U kun nixtieq inkun qiegħed magħhom hekk ħallinti jew naqra battibek ieħor tagħhom. Jgħidilek, jitlaqilek kif telaq ilissek, bil-daħqa taħ. Bid-daħqa. ċerta serenità. U jkollok aptit ta' finti. Ma jkun għalilek bid-daħqa kemm ħelu. Mil-ħamejdilkom ħagġizis, so thank you, Philip. Għax importanti sommu sense of humor. Jena, meta tħalt il-konvent, u minnaw nixtieq nieħu l-opportunità, Karl, grazzi l-Mulej, grazzi l-Patrit Cappuccini li laqawni fil-ħajja tagħhom, grazzi l-istudent il-Father Hayden, l-istudent il-Ġetro, Father Ġetro, u l-Brother Mark, l-inkludejtna kollha, vera grazzi. Jina dejjem tallit mal-Cappuccini, darba x'qalli Patri, jaqtaw x'qalli, għalli jaw. Jekk qegħdin sitt patrijiet kollha professuri bil-qattusa b'kollox. Imma dan l-erf, eżatt, imma dan l-erf. U jien taf xi nħoss komuni bejnietna. Il-ħajja tad-dar. Jien patri, mhux xorta familja. Mhux hekk. L-erf u Karl għaqli bizzejiet li ġabinna x'nieklu, ħajja għadni iktar Toqgħod issemmi li kelli. U xi ħaġa żgħira jien ukoll biex Qed joqrob nofs il-lejl. il-ħabib tagħna jissemma il-ġuħet jagħmel tiegħu. jitbissem. Fil-Islam, il-Addis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li meta titkellem ma' xi ħadd u titbissem din hija wkoll karità Ekku. għax tagħmel ġid. Karità mhuwiex il-flus biss, Le. għax l-attitudni kif il-bniedem jilta mal-liħor Sewwet tajt. bil-imħabba u bit-tbissima din ikollu karità. Għalhekk kemm għandna naqsmu dak jiddejjem ngħid lit-tfal tagħna li din hija xi ħaġa m'għandniex biex nonfu flus, ejju naqsmu dik il-karità kemm nistgħu mela. Karl, tippermetti li Mela, xi ħaġa u tibsejħu gost. Jiena Mater Day, speċa nammira ħafna l-istudenti tal-mediċina. Qed nitħajjar imur jumejn. Tuħu xi nota. Le, ġib, nitħajjar imur xi jumejn Mater Day. U meta kont Tħalta, forsi. kienu ħajamlu l-eżami tal-mediċina u kien hemm grupp Hello ta' studenti mill-Oman. Kienu misilmin u rawni patri u jiġu, xina meta ta' għamal misilmin taf xnajdilom di. Najdilom ibir kek il-mulej jħarsek, jixħet id-dija ta' wiċċu fuq ek jħares lek bimħabbu jtik islim u jihdu gost bija. Kompli. U daw bimħabba Ekk aħjar. offrew li kafe. Għax kelli bżonna kafe flaxija x'kien il-bart. Xirrit najdilkom jien, meta niltaqgħu fl-imkien, meta nitkellmu fl-imkien, meta niftħu qalbna, il-mulej jkun fostna. U kif qed inti bit-bissima lill-Alla ta' tiħqima, mhux hekk. Ħalli nisimgħu naqra lil Michael Bublé, ħalli nkomplu nallegrawkom ftit f'dawn il-ħinijiet ta' filgħaxija, ftit il-bot mill-ħin ta' nofs il-lejl biex niċċelebraw ukoll il-miliet ta' din is-sena ħbib tiegħi. Ibqgħu magħna. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. A mistletoe hung where you can see if a couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit reign. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear a voices singing, let's be jolly. The whole boughs are falling. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Jingle bells swing and jingle bell ring. The snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hopper has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell twist. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time To go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. With the mixer and the mingle and the jingle and beat. That's the Jingle Bell Rock. What a bright time, it's the right time to walk the night away. A jingle bell time is a swell time To go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Well, the mix and the mingle and the jingle and beat. That's the Jingle Bell. That's the Jingle Bell. That's the Jingle Bell. Rock. Oh, yeah, baby. Okej, sa dan it-tant, naqqarna ftit, mux ftit. Għanna dix minnom nistaw ngħidulu kaput. Dominus Bobisco. Dominus Teku. Dominus Teku. Tħobti kolima Patri Mara. Ħanajdlek. Ma jidirx fida, jew li xobbu L-erba u l-ġimma, nipprova. Is-sum. Iva, xil-Madonna f'Medjugorje, etnogos, għaxa tifsemma. Dak sagrifiċċju għalija tajba da minix Għatif semma l-ħames interessanti, prinċipi tal-Islam. Il-Madonna f'Medjugorje tina l-ħames ċaqiet, ġiviri U għandak nej minnom. ġiviri il-irar, il-kelma talla, u s-sawm, u l-salħor il-sajit il-għax daqqa mbat nisama il-ħames ċaqiet biex bihom nissaxħu fil-rozarju fil-fidi tagħna nisranija. U s-sawm, għax bis-sawm tajdinna fil-messagġi tagħha li nkunu qegħdin nevitaw mid-dinja diżastri naturali, ħobs u ilma. Però mbagħad wara l-erba' u l-ġimgħa nieħu xi ħaġa Karl. Ara xi Ma jidirx fik. Nieħu xi ħaġa. Karl, għax da t-tifel għet joġobni, għati jistomma t-tifel, ma iżar minni naħseb. Nirringrazzjak kompliment għek. Kompliment. Għax najdu fil-kultura tagħna dik mhux l-età, dik il-qalb li jagħmel il-bniedem minnu Ekku. xi. Tiddelli Nirringrazzjak. qalbek tajba u taf titkellem. Mux Però, l-età tagħmel il-bniedem imma il-qalb. il-qalb, Kif il-qalb. tħoss? Jekk il-qalb tiegħek inti dejjem tħoss li inti żagħżugħ jew inti mhux xieħ, qatt ma tsett xieħ, imma jekk il-bniedem tal-età ta' 30 jew 40 qed jissu li qed insir xieħ, se jsir xieħ, imma hemm nies ta' 70 ma jħosshomx li huma Xjuħ. anzjani xjuħ, għandhom għax dik dan huwa qalb u l-ispirtu. Ekku. Jekk mela. trid if you give up tista' dak ħalli qabel iż-żmien. Staqsejt għal xi ħaġa waqt li konna tisimgħu Tab ta' il-buble. sufra. Issa tab ta' sufra mi fidin nġibulek. ħanajdlek għalix. Mela, inti għattrajt tab ta' sufra marra fl-ilma, Le, jek ma jkollux xi mażramon u. Ekku. Le. Jina, l-lum ma nafx kif mux qiegħed miegħi, inħobb inġor, tab ta' sufra miegħi. Ħanajdlek għalix. Għandna ħafna nannit li sfortunatament mill-lawċ li għaddu, mill-ċirkostanzi li għaddu, ikollhom low self-esteem. Low self-esteem kif għadna qabel, li inħallu l-ħatti ieħor iwaqqalna l-moral, inti minn kapaċi għal xej, inti minn tixek, u inti qatt ma mill-di, u qatt ma mill-oħra, missek tistħi, u nwaqqawhom dawn. U għandna ħafna nannit li għalaw dal-voti, u li waqqawhom dawn u jibdew jemnu li huma mhumiex kapaċi għal xejn, vera. U jiena ngħidilhom taraw dat-tab attrajtuh ngħidilhom jien qed nipprova ngħix u nikkonsidra ruħi qisni tab tas-sufra għaliex għax iktar ma tini, iktar ma tipprova tordossni, jien ħanerġa' nitla' fuq l-ilma. Mela immaġinaw tab li dejjem ħat tipprova tozzu fl-ilma, jarġa' jitla. U aħnek naqgħu
naqgħu fit-tentazzjonijiet, naqgħu għall-kritika, naqgħu għall-iżbalji tagħna, naqgħu għax ikissruna ħaddieħor u l-weġġak u da immin tagħmel l-almu tiegħek kollu biex terġa' titla' fil-wiċċ. Ħanraw daqsxejn dan il-filmat u fil-waqt li nitkellmu ftit dwar it-tradizzjonijiet tagħna il-Maltin, mod partikolari dwar il-prasepji. Ħafna huma dawk li huma dilettanti tal-prasepji, jien wieħed minnhom. U fil-fatt żguru mhux forsi illi ħafna huma dawk illi jħobbu jarmaw dawn il-prasepju. Ħanitlob lid-direzzjoni biex titlaqilna dan il-filmat illi sibnieh fl-arkivji tagħna ta' dawn il-prasepji mekkaniċi illi llum il-ġurnata nistgħu ngħidu illi hawn ħafna min huwa dilettant u fil-fatt bdejna naraw. Phil, meta kont, all right, mela, ħatħalluni. Naħseb jien insum. Intom għandkom tradizzjonijiet għatif, aħna narmaw dawn it-tip ta' prasepju hekk, ovvjament minħabba il-ġrajja li aħna nemnu illi seħħet eluf ta' snin ilu. Il-Musulmani għandhom xi tip ta' tradizzjonijiet ta' armaru hekk jew le? Le, m'għandniex għax anke ma nagħmlux dak l-affarijiet tal-Qadis Profeta Muhammad. Għax L-ġbija tiegħu xi statwa le żgur li le ma nagħmlux għax ma nafhmx kif kien għalhekk ma nagħmlux u anke nħossu skomdi jekk xi ħadd jipprova biex jagħmel xi ħaġa għax jekk Alla rid li nafu kif kien il-Qadis Profeta u seta' jagħmel xi ritratt jew xi ħaġa għalina, imma jekk m'hemmx ma jeżistix huwa mhux tajjeb għalina ma nħossux komdu, imma vid-discourage jekk xi ħadd jipprova biex ipinġi l-profeta għax dan aħna nħossu insult kbir lejn dawn il-personalitajiet għax ma nafhomx kif kienu, imma il-krattru il-messaġġ tagħhom nafu. Aħna jridu biex nifukaw fuq dik essenza. Intom tixtiequ illi iżommu l-immaġinazzjoni ta' skont intom kif tiddiskrivuh skont it-talim Musulman, Iżlamiku. Naħseb dak iktar joġobni kieku jien għax aħna mdorrin naraw wiċċ ta' Kristu bid-daqna ċaru twila. Kieku dak iż-żmien kellhom l-opportunità jieħdu selfie, ħassra kieku ma nafux eżatt Kristu kif kien, meta kien baby, meta kien bambin. Illum il-ġurnata l-immaġini li tulna ħaddieħor. Ara jien naqbel ma' ħadi għax di qed jimmaġinaħu l-profeta tiegħu. Imma għandek ħsieb moħħok kif se iva għax hemm fi traduzzjonijiet tal-Qadis Profeta hemm miktub hemm xi il-kumpani tiegħu huma rrakkontaw li kif kienu jgħidu li kien kellu wiċċ mill-isba bħal-qamar, kellu beard twil u kien daqna kien dejjem jitbissem meta l-bnedmin kienu jitkellmu magħhom kien jisma'hom b'mod ġenwin u kien mhux twil ħafna u ma kienx qasir. Medja ma l-ersiv 5.9. Ħanejdlek jiena, għatif, qed nuħu biex dan li qed tajt inti, għaliex pereżempju waqt li qed tirrakkonta dan inti, ċew qed tiddiskrivilna, jiena f'moħħi qed impenġi xi ħaġa dak li qed tajt l-immaġinazzjoni tiegħek. Tajjeb, imma dan ħanqatik eżempju, dan l-aħħar kont nisma' fuq televizjon lokali u kien hemm sculpture. U qal li jien għamilt 100,000 xibija tal-jessu u għalli kollha huma differenti minn xulxin. Xi jfisser li bniedem wieħed kull xibija tiegħu differenti minn ħaddieħor, minn ieħor. Għalhekk ma nagħmlux li jekk ma nafhmux eżatt kif kien u mbagħad kulħadd ipinġi kif irid. Dan huwa insult għall bniedem għax jekk għax huma mhuwiex persuni normali bħalna, huma kienu il-mqaddsin huma kienu messaġġiera ta' Alla, huma kienu bnedmin li ġew fid-dinja biex jinbidlu u nagħmlu il-bnedmin in-nies twajba. U kif jista' jkun li nagħmlu il-pinġijiet tagħhom u ħadd ma jaf kif kienu. U anke l-Iżlam jgħid li anke il-bnedmin, pereżempju, normali,
Ma nistawx inpinġu ritratti tagħhom kif iridu. Iva bil-kamera kif iżatt tajjeb, imma dak drawing tal-bnedmin Islam does not courage, Islam jgħid il-bniedem huwa l-aħjar kreatura ta' Allah. U ma nistawx namlu humiliation u namlu darba ek u darba ek. Il-bniedem għandu ir-ritratt tiegħu, il-stampa tiegħu għandu jkun iżatta kif inhi. Fader, Fuq din ħaġa mhux l-istess, għax il-kwidi nisranija ma tħares illi wieħed għax ipinġi l-Ġesu qed jumiljah. Anzi, għax aħna nemnu li Alla sar bniedem bħalna fil-persuna ta' Ġesu li qed niċċelebraw illum it-twelid tiegħu, il-mulej tagħna l-ispirtu tiegħu biex anke jkabbarna fl-inkarnazzjoni. Ġifieri li Alla sar bniedem għalina mhux biss li Ġesu Alla sar bniedem, imma li anka tots li jtina l-mulej nistgħu niżviluppawhom. Per eżempju, jekk tara b'dan il-mod, hu per eżempju il-Vatikan. Ara xi reprezentazzjoni sabiħa għandek tal-ħolqien. Hu per eżempju il-presepji ta' nżbieħ li qed inġibu lil mulej Alla li sar bniedem fil-kulturi, ara x'rikkezza fil-kultura napolitana, u hekk insellem il dawk li jħobbu. pero Fader, per eżempju, hawnhekk għandi din l-ixbija tal-bambini, jenna ħannu l-ħftit, ma rridux jaqalex, hija tal-qalbi ħafna, x'dan laqlajtu rigal, tantu tant snin ilu, ħafna għandu snin. Però m'għandix wieħed biss jien bambin, għandi xi sitt oħra. U kollu huwa differenti, minnu bin-nokli, minnu le, minnu iswed. Għandi wieħed iswed, bodri ta' Carna John School, u vera qalbi ħafna. Iwa li dik li qed ngħidlek jien, imma għandna ħafna verżjonijiet u. Ma sabiħ ta' jiena naf nies, per eżempju, jafuni mhux Maltin, imma il-kulur tal-karnaġġon tagħhom skura. Meta fuq il-WhatsApp jibbatu li xaħat li qed jitlob għal-jom jitabu ta' karnaġġoni skura. Iva, It-tieni, anke aħna fl-iskrittura fil-Vanġeli m'għandniex eżatt kif kien Ġesu, għandna l-messaġġ tiegħu għax ma kienx l-iskop tal-Evanġelist li jgħidulna Ġesu kellu għajneħ ħodor jew kellu għajneħ skuri. Però għal min interessa f'dal affarijiet jien indikalkom sorsi mistiċi biex tkunu tafu kif kien jidher Ġesu. Per eżempju, waħda minnhom hija il-kitbiet ta' Marija Valtorta li hija mistika Taljana li mietet fl-1944 li din kitbet 7 volumi li jisimhom The Poem of the Man God fejrat il-Vanġelu kollu sematom jitkellmu u niżlet kollox, jiġifieri 7 volumi hemm. Għal min irid iktar, Catherine of Emmerich, anka meta jwet jaqra fuq il-passjoni ta' Ġesu, ittik bid-dettall kif kien jidher, jiġifieri għandna noħra kif ratu fil-Revelation li kellha. Appuntu. Mhux timmaġina kif ratu. Irat Revelation u qed tikteb. Ġifieri għalina l-insara ir-rivelazzjoni mhix marbuta ma' ktieb, imma rivelazzjoni tissir kuljum bħallum. Mel inti hawnhekk illum ma ġibtinnix il-feħ li Kristu ġie fostna b'da li kelli għamiltinna. Għalfejn tinsemmi li kell. Qed insemmi li kell għax anke fl-iskrittura x'hemm fi Żajja ħajamel l-ikla bimbejjed fini, jew fuq l-olja tal-mulej. Saltna ta' dej. Għax illum hija festa li niċċelebraw. U aħna bħala Franġiskani u niqafaw. Aħna tgost li tifseb ma' s-sawm, aħna s-sawm, speċjalment qabel kien rigorus. Pero San Franġisk dejjem ried illi, issa kien isum xi ħaġa ta' San Franġisk, li fil-miliet til-festa tal-festi li Alla sar bniedem, ejja ħaniklu u nifirħu. U forsi sabiħ ukoll biex niftakru nabbinaw dal-fer ħankammal l-idea Franġiskana li meta morru Assisi, ixtru figorin ta' dak il-patri b'saq daqsiex daqsi qed iddoq il-mandolina. Jo x'inhu jagħmel. Il-fer Alla sar bniedem mela nifirħu meta nagħmlu l-arti tal-kċina, l-arti tal-pittura, l-arti tal-prasepju. Mela jiena l-ewwel orejt daqsxejn filmat dwar il-prasepju. U intom kellkom ħalqkom mimli bl-ikel u ma stajtux titkellmu u b'daqqa waħda ddivjajna mid-diskussjoni u kellimtu fuq
Fuq għatif, il-pras kont għamil prosebju minn kon zaħir. Le, minix kapaċi. Le? Ma kellek prasempju? Jo, ija, u bambini Orina naqra l-filmat, ta' Spanja u ta' dak u tal-ieħor. Kont ġej għalija. Il-palissa, qed joqrob il-ħin li fil-knejjes tagħna jkun hemm il-pritka tat-tifel. Il-pritka tal-miliet. Jien għamilta xi darbtej għandi kun, u għamilta l-iskola, mbagħad joħdu plaw, u kont isni patriaw, xismu, San Franġisk, nipritka. U bqajt nipritka, xun bat jina meta kont żgħar kelli altar, propju kien tawli patriwistin għandikum ta' knisja ta' San Giuseppe fejem il-petrol station. U bil-relikwi kollox, u kont noħroġ jien, kont ta' tifellijin. Namlu fuq il-tarġit konna noqdu stadarjali għadhom hemm ħuti. U kienu nizlin n-nis mill-qoddis, insomma, u jinkont nibda namel l-Evangelju u l-pritki, u peress minn Santa Vera kont namel il-xajdu l-adikaw tal-festa, il-paniġirku tal-festa. U Santa Venera verġni u martri, għalla kont nafxinu verġni, u laqqas minnu martri. U insomma, kont nivvinta fuq Santa Venera, u eccetera. U n-nis kienu jizlu, jgħajdu li, għara Filippo Neri, u jikont nifimmu Filippo Meri, u jinkell għaddi oħti tal-mużew, ta' qabli, Meri. U jina kollu nġibdu konna zaru, ma tafxin ta' qablek u ta' warajku. U konna għaddi le, jien Filip, mux Meri, Filip. Għax huma kienu għaddu li Filippo Neri, jikont nifimmu Filip u Meri. Issa parti da, issa joqrob il-ħin li jkunem fil-knejjes il-pritka tal-miliet. Mela jew noqogħdu naħsbu naqra x'aħna badda naqra suġġetti li xi kultant tiġibu naqra dieqa, imbissa dat tifel qed jagħmel pritka u jgħid Evangelistko vobis gaudium manium. Għadni niftakar l-ewwel vers għadni kon da. Insomma, twilet il-bambin. U aħna bħala nannit, meta jkollna l-ewwel hija grazzja sabiħa fader. Blebda disrispett lejn ħadd ieħor. Li l-bambin tagħna d-don li aħna iżżewwiġna aħna. Bil-frott tagħna ġew it-tfal tagħna, bil-frott tagħhom ġew in-neputijiet tagħna. U li tagħna l-grazzja li aħna għadna tingawdu tagħna s-saħħa li ngawdu dawn in-neputijiet. Ejja nħarsu mill-lat pożittiv. Eżis nannit, eżis ġenituri żgħażagħ, eżis deputijiet. Kemm sabiħa l-għaqda tal-familja, illum qed niċċelebraw lejlit il-miliet qed jitwilet fost Ġesu bambin, il-ferħ li ġab minkejja li kienu fil-grotta u dak il-faqar li kellhom ġab ferħ kbir u wara kemm ġab ferħ fil-pajjiżi kollha, fid-dinja kollha. Mela aħna meta ngawdu dawk it-tfal, niftakru meta twildu dawk it-tfal. Mux illum il-ġurnata noqogħdu nikbu għax ma nkellimniex, niftakru kemm għamilna magħhom, kemm inti ibni, binti, neputija, kemm ġibt ferħ fil-familja u llum qed inkissruhom dal-familji bl-antagonizmi ta' bejnietna, kemm konna maqudin meta jitwieled xi ħadd, hux vera. Jgħidulek il-frott tal-żwieġ, taġġuf ommok, u taġġuf nanna, taġġuf tifla, u l-lum qed jitwildu huma u jrabbu familja oħra. Ejjew ngħinuhom biex huma wkoll jingħaqdu fis-sagramenti ta' żwieġ jew l-għażliet li jażlu huma u jibqgħu jiflorixxi l-imħabba u l-għaqda f'dan il-pajjiż. Importanti ħafna. Kemm qed nieħu gost illi kollha kemm aħna qegħdin nagħmlu ċelebrazzjoni ta' memorja. Isu jekk tasar l-inna l-erba toħroġ dil-frażi biex qatt ma tinsa. Biex qatt ma tinsa. L-familja hija importanti. Biex qatt ma tinsa l-mulej li ħalqek. Biex qatt ma tinsa li ġib il-paċi. Biex qatt ma tinsa li taħfer. Biex qatt ma tinsa li tistabar. Biex qatt ma tinsa li titkellem u li tisma'. Biex qatt ma tinsa li l-ħajja hija teżor u li tant kemmi teżor li għandha tiġi ċelebrata meta rriħ ikul mill-gigal u meta rriħ ikul mit-tramuntana, imma l-importanti qatt tinsa li l-ħajja hija rigal. Ftit minuti l-bot minn nofs il-lejl għandna kanzunetta oħra, silta mużikali oħra. Ovvjament hija silta imqanqla u nieħdu gost ħafna
illi nippruvaw nżommu lkom ukoll kumpanija lilkom telespettaturi tagħna li qegħdin issegwuna. U fil-fatt xtaqt illi nwassal din il-kanzunetta ftit minuti l-bot minn nofs il-lejl ħalli mbagħad niġu lura u nagħmlu l-konklużjonijiet tagħna u ngħaddu wkoll l-awguri tagħna għal dan il-miliet 2017. It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. Yes, the most wonderful time. Oh, the most wonderful time of the year. Grazzi li qegħdin il-komplament tal-lejl tajjeb, ftit minuti l-bot bit-tokki ta' nofs il-lejl, imma xorta waħda aħna nixtiequlkom mill-tħieni lil dawk kollha din isegwuna. Nisperaw li konna wkoll ta' kumpanija għal dawk li kienu forsi waħedhom id-dar jew inkella fejna fiena ddeċidejtu li ma toħorġux. U żammejnilkom kumpanija din id-diskussjoni sempliċi ħafna flimkien mal-ħbib tiegħi Atif li jak Ahmed Atif, il-patri Pader Mario u ġvera u anki wkoll il-ħabib tagħna Filip Kirkop illi għattajna naqra ħin mhux ħażin fil-kumpanija ta' xulxin u tkellimna fuq dak kollu illi kellna f'qalbna u li ġina f'moħħna u ġvera. Għax dak huwa s-sabiħ. L-aħħar ftit ħinijiet ħanibda minnek Filip biex wassal il-messaġġ tiegħek lit-telespettaturi wkoll. Apparti li kien naftit mux ħażina u l-fader, student Latif li jiġi għax aħna għanna ċentri. Per eżempju, il-Mosta għanna fil-Konsil għamilna kollaborazzjoni qed nagħmlu mal-Konsilli kollha. Ħażabbar, il-Gżira, l-Isla. U il-laqgħu in-nannit fil-lokalitajiet tagħhom. Xeħlew. U jiġu nies hekk u dara vera ħadd grazzja miegħu il-Latif u qed nistiednu biex jiġi u f'daw iċ-ċentri jiġi jkellimhom hekk isib ħin ħalli aħna nitgħallmu mill-kulturi. Aħna żbaljajna forsi għax iridu nagħmlu differenza bejn il-kelma diversità u diverġenzi. Diverġenzi fejn jien ma naqbilx miegħek hemm diverġenza, ma jimpurtax inti taħsibha mod u jien naħsibha mod ieħor. Imma d-diversità hija sabiħa. Id-diversità hija varjazzjoni ta' affarijiet, pereżempju hawn diversità. Għaw minnu wiċċu tonta, minnu hekk, minnu maqrut, minnu sebaħ, minnu dala. Dik id-diversità qed tagħmel id-dix sabiħ ħafna, kolorit. U anke aħna, hekk aħna għandna diversità, varjazzjoni ta' kif nemnu,
Jiena nemmen falla tiegħi u jemmen falla tiegħu u jinterpreta mod, jien interpreta mod tiegħu, ma fl-istess ħin qed nitalmu minn xulxin. Yes. U m'hemmx diverġenzi. Ma l-etikajniex għaw, ma għnix għara dik ma naqblux maħħa, anzi, grazzi għal-fader, kull ma għal-attif, it-trasferiħ fil-reliġjon tagħna kattolika. Maħniex ħaġa speċjali ta' kulħadd il ġennaw minn għandu wieħed, u minn għandu dak, u minn għandu liħor, maħniex monopolju. Fader, minna ħatijak, ħalli ntemmu l-program fl-imkien. Jiena ngħid il-ħaġa. L-ewwel net, interessanti l-eżempju li ġab Filip, għaliex id-divergenzi fil-ħajja qegħdin hemm, però ma jfissirx li ma jġellunix ngħixu fl-armonija bejnietna. Dik importanti, aħna kulħadd għandu il-kuxjenza tiegħu u dik hija l-iktar ħaġa importanti. Però minn dan il-programm speċjali u ngħidlek proset Karl għaliex dak kien programm fejn wara l-kuraġġ ta' Ġesu fik li irnexxielek bil-qawwa tal-grazzja tal-Ispirtu Santu ġib 3 persuni differenti, bil-backgrounds tagħna differenti, b'reliġjonijiet differenti u niddiskutu flimkien. Jien li kelli ħanajtek nasar dal-programm f'kelma waħda talba li taqadna l-kollha flimkien il-lejla hija talba tal-missierna. Ta'alla li hu missierna, Ta'alla li aħna ulidu, li Alla jħobna. U ovvjament aħna mill-lenti nisranija nafu li dan Alla sar bniedem fil-persuna ta' Ġesu. U permetti li ngħaddi dan il-messaġġ, speċjalment persuni li qegħdin hemm barra, persuni li għandhom il-kuxjenza taqalhom il-lejla, tibżax tmur għall-qudiesa u tmur tqer. Ħatirċiv il-maħfra ta' Kristu għalik, ħalli dal-miliet, il-paċi li Ġesu qed jagħtina minn hawnhekk tgħaddi ġo fik, ħalli llum tajt għall-erwieħ. Verament nixtieq ngħidlek il-miliet it-tajjeb. Ħatif. Jien nasser dan il-programm b'kelma waħda, dialogu. Għax illum urejna eżempju u jien grat li jien kun parti ta' dialogu effettiv. Jien ngħid li bħala bnedmin jew bħala reliġjoni differenti li nħadnu aħna, hemm ħafna li huwa komuni bejnietna. Hemm ftit differenzi. Imma jekk hemm differenzi huma eluf kbar, jekk miljuni ta' differenzi għandna, dan ma jagħtuna, they do not qualify, jew jagħtuna ġustifikazzjoni sabiex inkunu ħorox jennuru il-ħdura lejn ix-xulxin. Lejn xulxin. Huwa importanti li dejjem inkunu ma' xulxin, nagħmlu dialogu. Meta nifhmu x-xulxin, naħseb insiru aħjar minn illum. Il-problema tad-dinja hija u anke id-dinja reliġjuża, jien persuna reliġjuża ħafna imma jien naf. Il-mexxejja ma jħallux in-nies tagħhom bi jagħmlu dialogu ma' ħadd ieħor. Fil-komunità tagħna personalment u fid-dar tiegħi jien inħeġġeġ lill-membri tagħna, lit-tfal tiegħi biex jagħmlu dialogu mal-saħab tagħhom, mal-kollegi tagħhom, mal-studenti li fil-klassi tagħhom għax m'hemm xejn aħjar mid-dialogu. Id-dialogu huwa hija ċavetta biex nibnu il-futur, nibnu pontijiet bejn il-komunitajiet u bejn it-twemmin differenti. U aħna partikolarment fil-komunità Aħmadija Musulmana, aħna ma ngħidux li nagħmlu dak il-programmi ta' dialogu fejn kulħadd jitkellem. Pereżempju jekk jien Musulman nitkellem dwar l-Iżlam jew profeta Qaddis Muhammad paċi tkun miegħu, Patri huwa l-Nisrani jitkellem fuq il-Ġesu paċi tkun miegħu, jew reliġjon Nisranija, jew hemm xi ħadd Lud, hemm Hindu. Le, ħajn nieħdu pass il-qudiem u nagħmlu programmi fejn jien bħala Musulman qed nitkellem fuq Ġesu u ir-reliġjon Nisranija. Patri qed jitkellem dwar il-Qaddis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu u dwar l-Iżlam. U juri sbuħija ta' reliġjoni Islamika, jien nuri sbuħija ta' reliġjoni Nisranija. Hemm xi ħadd li huwa
Ludi għad jitkellem dwar Hinduizm, il-persuna li jħaddan reliġjon tal-Hindu jitkellem dwar il-reliġjon tal-Ludi. Sabiex, mux najdu dak li nemnu aħna, imma qed Naraw is-sabiħ. sabiħ ta' reliġjoni differenti u anke il-messaġġira u il-fundaturi ta' reliġjoni differenti. Għax aħna partikolarment bħala musulmani, aħna nemnu fil-profeti u messaġġira kollha li ġew minn għand Alla. Għalina ma jimpurtax, imma jien inħeġġeġ l-oħrajn ukoll li ejjew flimkien. Qed nitkellmu dak li nemnu u anke nitkellmu dwar is-sabuħja tal-oħrajn affarijiet għax kull reliġjon għandu sabuħja Mhux tiegħu. kulħadd għandu xjoffri. U noħorġu dik sabuħja għax u dan se jiżdied naħseb iktar l-armonija bejnietna u dialogu se jiżdied, se issaħħaħ u naħseb flimkien nistgħu nagħmlu kollox għax flimkien kollox huwa possibbli u jien ngħid xi ħaġa żgħira qabel tagħla li bħala l-bnedmin aħna l-komunità tagħna għandna mattu vera sabiħ. Imħabba għal kulħadd, mibeda għal ħadd. Aħna kollha bnedmin ejjew flimkien nuru l-imħabba u nħallu dawk differenzi il-bod u nifukaw dawk l-affarijiet li huma komuni, nuru l-imħabba lejn kulħadd, ma nurux mibeda lejn ħadd. U xi ħaġa żgħira tal-aħħar li dawn il-ġiranet kif dejjem ħabib tiegħi jgħid li meta tirċivi timla jdejk, meta tagħti timla qalbek. Ejjew nimlew qalubna wkoll u f'dan il-messaġġ żgħar il-festi tajba għal kulħadd u grazzi ħafna lilek u lil-tim tiegħek dak intom tagħmlu ħafna ġid li dan il-pajjiż. Għax dan dialogu li qed tibnu, dak l-affarijiet li turu is-sabuħija lin-nazzjon, naħseb din hija verament missjoni li qed tagħmel int u t-tim tiegħek. God bless you all, God bless you in abundance. Nirringrazzjakom. Grazzi. U nati xewqat tajba lil kulħadd lilkom u l-familji tagħkom li fil-familja tirrenja is-saħħa il-ġitu lena għas-sena ġdida u jalla niġu għaw sena oħra nkunu għadna ħajjin u ngħidu esperjenzi sbieħ tagħna li għaddejna magħhom matul din is-sena. Grazzi. U Frank tajt li breakfast. Allura nieħu breakfast. U għad itziju kruċju minnu kemm kienu tajbin. Permettili nixtieq ninvoka il-barka tal-mulej. Mela le. Kull persuna birikna mulej bil-ħnina tiegħek u fakkarna li ħinja dawk li jħennu għax huma jsibu ħnina qudiemek. Sem tal-Missier tal-Ivenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Sinjuri, ġejna fit-tmiem programm speċjali. Nisperaw illi ħattu gost, jina perswas li ħattu gosta u li innotajtu u tindunaw illi permess tal-programmi illi jixxandru fuq dan l-istazzjon, permess tal-mistidna li kolli miħaj mod partikolari fil-ħinijiet ta' l-ofsinar u fil-programmi oħrajn illi jixxandar dan l-istazzjon għanna għan wieħed illi inxandru il-paċi, illi nkunu ta' tama, ta' faraċ, ta' wenz għal ħafna ċittadini u familji Maltin u għawċin. U dan kill-għan ewlieni tiegħi, il-missjoni tagħna ta' dan l-istazzjon illi aħna nkunu ta' servizz għax-ċittadini Maltin u għawċin lilin mill-politika partiġjana, lilin mid-differenzi tagħna, lilin mill-kulur tal-ġilda tagħna. Ma l-importanti illi aħna għandna nkunu tolleranti u nuru l-imħabba u l-għaqda lejn xulxin. Awguri poplu Malti u għawċi il-milied u s-sena tajba. God bless you all.